Minu Damjan. Minu Damjan. Għalix, imma min jena l-lum, l-istoria tijaj. Anka jena nsiba diffiċli biex nispiega li l-nifsi. Ħdimt l-Indja, ħdimt il-Kenja, ħdimt il-Kambodja, kont il-Lebanu. Msiken, ġibom mija kiħasra. Dawn mux jeti fitxu il-xaħat biex jisalvom. Pala menxej, li mumma nuqqazijiet tijak? Fej fallejt? Fil-relazzjoni li nibni man-nies. Nemmen li għanna problema kbira bil-kultura politika ta' Malta. Li tifred, hija sistema tajba biex tikgverna. Teorija tijaj hija San Francisco d'Assisi u l-bib tijaw skoprew il-magic mushrooms. Nirridefaw najdu kelma l-baz Mill-wahda neħibu t-nejn Nirrifmux dwar x'qadrednu Nistaqsu kifu x'fatta u fejn Il-parti staġġar Fuq il-parti staġġar Mela, tlaqna? Merħba l-episodju tal-podcast illum fl-studio għandi lil Damjan Attard maruf ħafna għaxu l-fundatur tal-organizzazzjoni Right to Smile. Ma Damjan ħajtkellmu dwar l-istorja ta' din l-organizzazzjoni li tagħmel ħafna xogħol kemm fil-komunità u Malta, partikolarment Santa Lucia, però ukoll madwar id-dinja kollha. Din hija storja kbira, jitlu fiha ħafna nazzjonijiet, jitlu fiha ħafna esperjenzi li bihom Damjan issawwer ukoll b'mod intellettwali biex għandu percezzjoni ta' kif għandha taħdem soċjetà, kif għandha taħdem il-politika, kif in-nies għandhom qasmu l-awtorità u l-poter bejniethom. Huwa podcast interessanti ferm u jiena ħerqan ħafna li naqsmu magħkom. Qabel nibda nixtieq nirringrazzja lil Browns, il-ECRM li magħhom għamilna dak is-serja żgħira ta' dokumentarji ġewwa Brussell biex nispjegaw l-Unjoni kif taħdem. Grazzi lill-ħbib tagħna tal-ESS, l-Apex Media illi jgħinuna Bless EO, il-Garmin, iżomuni Sexy, E-Cabs, għalli waslu liri, il-mistiedna uħut mit-tim tijaj. Grazzi l-Kutriko u tal-arja kondizjonata perfetta li għawġew, stretta pinta pjaċir, unfakkar ukoll li fuq Go Talkist fuq Talkist channel 100 fuq Go TV il-kazin wellbees.mt 99866425 u għan-numru ta' Derek Meets u għal-ħobs eccellenti sintendi il-maple, pero partikolarment il-sourdough jekk tagħmlu xi xorta ta' barbecue bejħbib xi festin żgħar għazla wiesa ta' tomati differenti, il-favoriti tiegħi kalamatta black olive, kalamatta black olive, insomma dak, u sun-dried tomato. Patreon.com/John Mallier tixtiequ tkunu parti minn din il-komunità li tipproduċi dan il-podcast minarkom aħna xejn. Ara tlaqna issa jien u Damjan Attard. Damjan Attard. Kif għala siħbi, għalajt jew? Ija tajjebta. Grazzi tal-istadina, eċitat? Ansjus mux eċitat. Ma jgħidu li bħala biokimika u l-istess, neurotransmitters li joħorġ ma tkun ansjus jew eċitat u ma l-istess u mbagħad speċjal l-għażla tiegħek x'tagħmel bihom. Imma perswas illi l-għonet għawek jgħid fis-spazju fej vera nxtuq nesploraw l-idea tiegħek. Inti bnidem ta' ħafna esperjenza, inti bnidem intelligenti, inti bnidem li għandek ċertu rabja fix-xerali wkoll. U għal daqstant jiena entużjast li nagħmlu din ħaġa. Mela, Damjan, inti għandek ħafna ħsibijiet u għandek ħafna esperjenzi li huma mhux biss lokali imma multinazzjonali. Allura naħseb li kbar inkargu tiegħi llum huwa li jirnexxiel inġannat punt wara li ħorunejn li nibqgħu fuq modija fej kulħadd ikun jista' jsegwi. Mela, ħanibdew bl-organizzazzjoni. Right to Smile. Sewa. Meta nedejta l-organizzazzjoni u għalfejn dak l-isem? L-organizzazzjoni reġistrata fil-30 ta' Novembru tal-2011. U meta konta tinsib l-isem kelli ħafna ismijiet li ktibt u naħseb x'kienu niftakar wieħed kien Robin Hood Organization għax kelli l-idea li ħaneħdu l-flus minn dawk li għandhom ħafna biex ngħinu li dawk li għandhom ftit ma tantx kienet iddoqli.
Mbagħad mort right to smile. L-idea li tkun right to smile hija li f'dan l-ambjent ta' xogħol fuq żvilupp internazzjonali, speċjalment fejn jidħol xogħol ma' tfal jew ma' nies li m'għandhomx risorsi daqskemm għandu ħaddieħor, kien hemm it-tendenza għada ħafna li jużaw ħafna ritratti u images li huma jneħħu d-dinjità tan-nies. U jiena l-organizzazzjoni ftaħta wara li mort u qattajt żmien il-Kenja u ntqajt ma' ħafna minn dawn in-nies fejn laqgħuni ġew darhom fejn ma kellhomx ilma elettriku u mhux ħafna ikel fejn kuljum tagħżel se tiekol imma ġeneralment ikol kuljum l-istess. Imma ħaġa li impressjonatni hija kif laqgħuni u ma mortx bil-flus jew biex nagħmel xi proġett, jiena mort propjament spiċċajt ġo komunità fejn ma kellix inmur u waħda mill-ikbar impatt li kelli hija kemm għandna idea ħażina ta' nies minn kulturi differenti u kemm hi xi ħaġa inġusta li nużaw ritratti u li nagħtu l-impressjoni li daw in-nies huma helpless, li daw in-nies aħna ħansalvawlhom ħajjithom u li biex niġbru l-flus nipprovaw inġallu n-nies jħossuhom guilty jew nġallu n-nies li jagħtu l-flus għax jħossuhom qed nagħti lil xi ħadd miskien. Fir-realtà għalkemm għandhom ħafna riżorsi materjali nieqsa u għandhom ħafna nuqqas ta' aċċess għal affarijiet essenzjali forsi bħal manna aħna, dawn in-nies għandhom ħafna affarijiet li huma ħafna iktar kapaċi minna, huma ħafna iktar intelligenti minna u għandna ħafna x'nieħdu u x'nitgħallmu minn xulxin. U allura għalhekk iddeċidejt li tkun right to smile ħalli immorru kontra dak li tista' tgħid kulħadd qed jagħmel li nipprovaw nużaw il-miskin biex nilħqu l-għanijiet tagħna. Jiena nemmen li biex nilħqu l-għanijiet tagħna rridu naħdmu flimkien li jkollna rispett lejn xulxin li huwa gwali li jiena m'iniex superjuri minn ħadd billi għandi iktar flus jew għandi aċċess għall-edukazzjoni, għas-saħħa, ma tagħmilniex xi. X'inhu l-iktar affarijiet li taħseb li aħna fil-punent forsi naħsbu dwar dawn in-nies pereżempju fil-Kenja li inti mort iltaqa' magħhom li huma inkorretti, li huma l-iktar affarijiet li aħna żbaljati dwarhom? Ara, hemm ċertu stereotypes u preġudizzju li huma ingrained fina mis-soċjetà tagħna li lil dawn in-nies inqisuhom fil-fatt tismagħha ħafna jew taqra ħafna f'xi kummenti li huma xi nies li m'għandhomx aġenzija, li huma xi nies li mhumiex kapaċi jilħqu l-għanijiet tagħhom, li huma xi nies għażenin, li huma xi nies injoranti. Dik waħda ġir dawn huma affarijiet li huwa nuqqas ta' għarfien, nuqqas ta' persuna li marret u rat ir-realtà. U ovvjament hawn element ta' razzismu fis-soċjetà li tkompli tirriproduċi minn dawn l-istituzzjonijiet differenti. Kellek dawn l-istereotipi ġo moħħok qabel ma tlaqtu l-tqajt ma' dawn in-nies? Iva, kelli, żgur li kelli, iktar milli kienu l-istereotipi kelli, ma tantx kelli l-preġudizzju għax jiena bniedem kurjuż u qabel ma niġġudika nipprova nifhem u nara għax jiena bniedem prattiku ħafna iktar milli nħobb noqgħod naqra ħafna malija it-tagħlim tiegħi huwa ħafna bli nagħmel, bli nesperjenza, bli nintaqa' man-nies u bli nitgħallem mingħand in-nies. Allura kelli u kienet waħda mill-affarijiet għala ħassejt li importanti li jekk ħanaħdmu biex ma' komunità, jekk ħanaħdmu ma' pajjiż ieħor, irridu narfu li s-soluzzjoni mhijiex biss li naqbdu l-flus niġbruhom minn hawn u nieħduhom hemmhekk, imma importanti li aħna nerfgħu ir-responsabilità tagħna u nifhmu wkoll x'inhuma r-responsabbiltajiet tagħna u x'nistgħu nitgħallmu minn xulxin li naħdmu flimkien. X'tallimt din? Ngħidlek jiena tallimt li fil-ħajja titgħallem mingħand kulħadd, li fil-ħajja m'hemm ħadd superjuri u għandna wkoll nifmu il-faqar ħażin. Il-faqar hawnhekk hawn l-idea li l-faqar huwa materjali biss. All right? Jew il-faqar huwa dak li joruna t-television, joruna il-media,
Għax ovvjament għandek element li għandek iktar engagement, għandek in-nies taf inti meta tilab mal-emozzjonijiet tagħhom, in-nies ma jaħsbux, in-nies jirreaktjaw bl emozzjonijiet. Imma importanti li jekk qed naħdmu f'ambjent li qed naħdmu ma' nies oħra, ma jkunx fuq kwistjoni ta' guilt tal-miskin, anzi tkun element edukattiv li tifhem għala n-nies fil-faqar, ġifieri tara ħafna working with poor people, working with underprivileged people, da ħadd ma jitwielet fqir, ħadd ma huwa grupp ta' nies li huwa dak fqir għax is-sistema għamlitu fqir. Fqir. Mhux fid-DNA tiegħu mhux hekk, ġifieri li kieku jiena jew inti twilidna fl-istess post, bl-istess ambjent, fl-istess. Ma ħassejx guilt, għax jiena naf nies li pereżempju marru pereżempju riċentement kellet ma' xagħti għadu kif mar l-Etjopja pereżempju, u da serta xi ħadd li Malta beda b'mod modest ħafna ma tul ħajtu għamel il-flus. U kif wasal hemmhekk għamel l-ewwel jumej mitluf, ġifiri kriżi eżistenzjali kbira li beda jifhem speċjalment kont naħseb li jiena forsi żvantaġġat fis-soċjetà Malti. Meta ġejt hawnhekk bdejt nintebaħ li jiena rbaħt lotterija twilit fl-Ewropa u allura ma twilix b'dan il-depravazzjoni materjali. Meta wasalt inti l-Afrika u rajt nies li speċjalment qed ibatu l-ġuħ, qed ibatu l-għaċċ għat li kienem nies li ma kellhomx l-affarijiet neċessarji kollha speċta. X'ħassejt? Kienem ma kellekx guilt? Guilt le. Mela x'kienu rabja. Rabja. Rabja u għax jiena nemmen li s-sistema inġusta li din hija kwistjoni ta' ġustizzja soċjali. Mhijiex kwistjoni li għandi nħossni guilty fis-sens għal xiex jiddispjaċin li hawn nies hekk u għalhekk irrabjat u ħassejt li jiena nista' nagħmel xi ħaġa dwarha di, imma kienet iktar bħala responsabilità li jiena għandi l-kapaċità nagħmel xi ħaġa, li jiena għandi r-risorsi li nista' nagħmel xi ħaġa, li naf li fejn għandi n-network tiegħi hemm affarijiet li jistgħu jgħinu l-anijiet ta' għalija ħbib tiegħi, fimt? Ovvjament, il-guilt jeżisti fis-sens li kollettiv li kif ma nerfawx dir-responsabilità, kif nara nies li jitkellmu b'dal mod fuq nies oħra laqqas biss jafuhom. So eħel il-guilt kollettiv tas-soċjetà tiegħi ta' dak li tallimt bla kważi ma kont konxju ta' dak li qed nitgħallem għax mhux kull ma nitalmuh għax naqrawh jew nistudjawh imma kultant nitalmu affarijiet bla ma nkunu nafu. Hemmhekk kelli guilt li ngħix ġew soċjetà hekk, però fl-istess ħin ħassejt rabja. U dik ir-rabja kienet l-ewwel l-ikbar motivazzjoni li kellek biex tibda tagħmel dan il-volontarjat? Ir-rabja u l-misconceptions ħieħa li kelli ta' kulturi differenti, speċjalment ta' nies ġejjin minn pajjiżi mill-Afrika. Ovvjament imħabba l-kulur tagħhom, kważi iktar diskriminati u mhux mod ħażin. Jiġifieri tanti ingrained li meta kont inkun il-Kenja iktar minn kemm illum għax għamilt żmien kważi ngħix mal żmien twil kull sena. Jekk u jiena ħdimt l-Indja, ħdimt il-Kenja, ħdimt il-Kambodja, kont il-Lebanu. Jekk meta nitfa' ritratt ta' pereżempju studenti mill-Kenja, il-kummenti jkunu differenti minn tfal mill-Indja, mill-Kambodja, pereżempju tisma' ħafna iktar kummenti msieken, ġibhom miegħek ħasra. Jiena nibda ngħid msieken ħasra, daw għandhom familja tħobbhom, x'awtorità tik li taħseb li daw tista' taqbad minn dak il-pajjiż iġibhom. Mhux hekk għax nistgħu nsalvawhom aħna. Dawn mhux qed ifittxu il xi ħadd biex jisalvhom. Ħafna drabi in-nies li jkunu ilhom jgħixu fuq l-art tagħhom kapaċi jgħixu, jkabru l-ikel tagħhom, they survive. L-ikbar problemi jinħolqu meta jkollok xi diżastru naturali, meta jkollok xi alterazzjoni fit-temp, meta jkollok xi gwerra, xi konflitt fejn in-nies
taqlaħħom mill-art tagħhom li jkunu ilhom jgħixu ġenerazzjonijiet fuq aw talmu fejn jsibu l-ilma, fejn jsibu l-ikel, kif igabru l-ikel, x'mediċina jistgħu jużaw. U dan element kbir kolonjali tiegħu li qaċtu l daw in-nies, pereżempju ħafna min-nies ġol Kenja manka ġo pajjiżi oħra Afrikani kienu jimxu minn post tal ieħor skont it-temp meta l-Ingliżi ddeċidew l-Ewropej ddeċidew li jaqsmu l-Afrika bi straight lines, jekk tara l-mappi tal-Afrika għandek ħafna straight lines. Qaċtu n-nies mill-kultura tagħhom. Ġiri daw kemm it-twemmin tagħhom bidlulhom għax qalulhom li jekk ma temnux bħalna għandkom xi dimoni, qaċtulhom il-mod kif jgħixu u ovvjament raġaw s-settiljaw, raġaw bdew jgħixu, jiklu forsi ovvjament għandek jidħlu problemi oħra, xinti orrejt qed jgabru li kelma maġġorment jiklu fazola, amħarrun, sweet corn, ross u għandek nuqqas kbir ta' nutrienti, ġifri over time għandu impatt, pero to survive day by day jgħixu n-nies. Issa ovvjament għan problema bil-klima, del-ħin illum hemm ħafna xita pereżempju u taqla ħafna problemi. Hemmhekk ħadd ikkrea problema x'inti jekk daw kellhom li kellet jikber fl-istaġun u tkissrilhom kollha daw għandhom sena issa f'mod li għandhom nuqqas ta' ikel. Jiġifieri inti għandek ħafna vulnerabilità mhux għax in-nies mhumiex kapaċi għax daw kuljum jaħdmu, imma għax l-ambjent ta' madwarhom, is-sapport li għandhom mingħand l-istat ma jilħaqhomx daqskemm hemm bżonn li jilħaqhom. Inti ilek hemmhekk mid-2011 tagħmel da xogħol, ġifieri inti minn meta bdejt l-organizzazzjoni bdejt tmur barra u tagħmel daw il-kampanji biex ittejjeb is-sitwazzjoni jekk dak kien lan qed nipprova nifhem li qed nieħu huwa li inti kont qed tmur hemmhekk għax inti anka għalik kien proċess edukattiv kważi, kien proċess formattiv. Però fl-istess ħin qed tiddeskrivi sens kbir ta' inġustizzja li kont tara l-inġustizzja. U jiena l-ġustizzja dejjem nimmaġina isa insomma dik il-forma dik il-mara tal-bilanċ. Allura meta ikun hemm l-inġustizzja l-bilanċ ma jkunx ibbilanċjat. Allura qed nipprova naħseb biex jibbilanċja dak il-bilanċ Damjan x'kienet jagħmel biex iqarrab naqra iktar l-ekwilibrju fil-ġustizzja tal-madwar? Mela, l-organizzazzjoni bdiet għax meta mort ġod il-komunità kien hemm 20 tifel u tifla taħt 13 snin li ma kinux qed imorru skola. Jiġifieri kien hemm fil-ħsieb tiegħi kien hemm ħafna inġustizzja għax għamilt 3 ġimgħat hemm bħalma nara inġustizzja Malta u nista' nagħmel xi ħaġa fuqha. Pero dak iż-żmien kienet iktar isma' għaw daw it-tfal. Għandhom inqas minn 10 snin. Mhux qed imorru skola, din hija inġustizzja. Ma kienux qed imorru skola x'kienet xi siegħa u nofs il-bot mill-mixi li hemm ġeneralment il-boys iktar imorru għax iktar ta' fenti machos u heroes. U kien hemm element ta' jitilqu kmieni fil-ħodu għax l-iskola tibda fis-7 fil-ħodu tarġa' ġifri jitilqu fid-dlam għandek annimali slavaċ jew perikolużi li jibżaw minnhom. Alla volja kienu anke jibżaw mill-ġiraffi, ġifieri mhumiex perikolużi, imma ta' tfal li huma. U għalija kienet isma' jiena nista' nagħmel xi ħaġa, jiena nista' lil daw it-tfal li huwa dritt fundamentali tagħhom li jkollhom aċċess għall-edukazzjoni, li l-edukazzjoni hija importanti biex ikollok soċjetà li timxi l qudiem. Jiena nista' nagħmel xi ħaġa riġi ma kienx f'moħħi li ħanbiddel id-dinja u sallum għadni qatt ma ħsibt li ħanbiddel id-dinja jew laqas li ħanbiddel il-ħajja tagħhom għax jiena kull ma offrejt li ngħinhom li kellhom żewġ tikma. Mhux ħadd biddel ħajja tagħhom biex huwa xaġa fundamentali kif qed tajt inti, ġifieri jekk jiraħantik edukazzjoni jew ħanejnek takwista l-edukazzjoni x-l-edukazzjoni ma xintielek biex nista' nippreżentaħielek u mbagħad tista' tagħmel użu minnha jekk inti tixtieq. Biex ta' li tiri dik l-opportunità naħseb li kieku għalija speċjali ngħid Damjan istra ħanteres fija, plus li nħoss li jkun hemm human connection, ġifieri hemm dik il-ħaġa li hija sabiħa wkoll u nħoss li tkun tajjeb li ħajti. 100% li hemm il-human connection. U dik hija l-isbaħ ħaġa ta' dak li għamilna li dejjem għamilnieh billi poġġejna fuq mejda flimkien bla ma imponejna aħna x'iridu nagħmlu. Ma naħsebx li ma noqgħodx naħseb li biddilt ħajjithom, ovvjament ħallejt impatt fuq ħajjithom bla dubju ta' xejn. Imma mhux waħdi
li kieku ma kienux il-komunità tagħhom, il-ġenituri tagħhom li riedu dak li xtaqu li ħadmu għalihom, jiġri li jekk kien hemm xogħol xi jsir fil-komunità ġew jgħinu ħadu r-responsabilità, għamlu fundraisings huma biex jiġbru l-flus żgħar. Huma għandhom kultura hemmhekk li jekk ikun hemm xi familja li m'għandix flus biex tħallas għall-edukazzjoni sekondarja, jekk ikun hemm xi familja li għandha problema bil-kontijiet tal-isptar, jingħaqdu anke jekk ikun hemm familji li ma jitkellmux għax bħal kwalinkwa komunità jkun hemm diskwit bejn familji, jekk hemm bżonn jintaqgħu, jagħmlu quddiesa, jisajru l-ikel u kulħadd joħroġ milli għandu. U din hija sistema għaw Malta jew fis-soċjetajiet moderni għandna sistema soċjali li hija il-network tagħna jekk naqgħu, hemmhekk ma teżistix. Allura huma għandhom is-sistemi tagħhom kif jissapportjaw lil xulxin. Allura jekk hemm disgwiti fejn jidħol biex ngħinu lil xulxin, dawk id-disgwiti jmorru sekondarji għax we all depend on each other. Fejn dan? Il-Kenja, però anka l-Indja, per eżempju, l-Indja ma kienx fuq dan l-element, ma darba kont qed nitkellem ma' lim li kien missier ta' tifla u bdejt nitkellem miegħu fuq arranged marriage. U għalli jiena ma tagħmilix differenza it-tifla tiegħi tiżżewwiġ xi ħadd tal-kastana, għalli imma jekk ma nużax dik is-sistema jekk immur kontra il-kultura tal-familja u tal-komunità tiegħi jqaċtuni mis-sistema soċjali biex niftehmu. Allura kullimkien in-nies dejjem jaddattaw u jaraw kif ħaj jissapportjaw lil xulxin u meta tmur ġo gruppi ta' nies fejn għadhom jgħixu f'element ta' komunità li ġo soċjetajiet tal-punent qed nitilfuha ħafna u hija importanti. Dawn l-elementi li we all depend on each other li nirrispettaw il-xulxin alla volja jkollna d-diskwit huma fundamentali biex jgħixu jersqu l-qoddim biex jgħinu lil xulxin. Ġifieri. Attivament, x'għamiltu? X'tib ta' missjoni, naf li tkellma missjoni probabbli dar l-intern. X'tip ta' attivitajiet għamiltu? Mela tajt li bnejtu jew tajtu edukazzjoni l dawn l-20 tifel u tifla. Jiena nara li aħna krejajna pjattaforma li hija Right to Smile. Li hija organizzazzjoni li taħdem ma' organizzazzjonijiet oħra kemm Malta u kemm barra minn Malta fejn naħdmu flimkien biex nitfgħu ir-riżorsi tagħna fuq mejda u naraw kif nistgħu nilħqu l-għanijiet tal-żgħażagħ, tfal u l-komunitajiet li nkunu qed naħdmu fiha. Issibu komunità li għandha xi nuqqasijiet li taħsbu li bejnietkom tistgħu titfgħu ir-riżorsi flimkien u taslu għal xi għanijiet. Ġifieri, ikun hemm komunità li għandhom viżjoni għal proġett jew bżonn għal proġett u aħna noffru l-għajnuna tagħna. U dak komunitajiet tmort fixxuhom intom jew huma jsibu lilkom? Le, ġeneralment jiena kont nivvjaġġa, kont immur ġo postijiet nintaqa' ma' nies ma nafx min huma, ġo postijiet fej mhux qed ngħidlek ħassejtni mhux sikur, imma inti ma tkunx taf ma' min ħadd intaqa' waħdek u tibda d-diskussjoni tara min huma dawn in-nies inkun ġa segwejthom ftit biex nara kemm huma kredibbli, alla volja ġeneralment ikunu nħobbu naħdmu ma' organizzazzjonijiet jew komunitajiet laqas ikollhom organizzazzjoni ġi l-ewwel passi kolli ngħinuhom jikkreaw community-based organization ħalli jkollhom anke element legali għax ovvjament biex taħdem magħna jiena mhux se ntik il-flus biss. Ġifieri jiena rrid li inti jien għandi requirements ta' reporting li rrid nagħmel kemm internament ukoll lill-kummissarju tal-organizzazzjoni tal-volontarjat u rridu nifhmu li biex naħdmu flimkien jien għandi l-bżonnijiet tiegħi u int għandek il-bżonnijiet tiegħek. Issa inti meta taħdem ġo komunità l-Kenja fej daw qatt ma semgħu b'report trid tibni wkoll il-capacity tan-nies li qed taħdem magħhom ħalli nkunu nistgħu naħdmu x'ina ma nistax noqgħod nagħti l-flus bla ma jkolli rendi kont ta' kif qed jintnef u mhux biss li tajtek il-flus jiena biex naħdem ma' xi ħadd irid ikolli kull irċevuta anke ta' kilo ross irrid ikolli l-irċevuta tikteb rapport u mhux dejjem faċli fil-bidu imma mbagħad bil-mod
Gbirna aħna u bdew jikbru huma, ġifieri llum il-ġurnata għandhom sistema ta' kumitat tal-komunità, kumitat tal-iskola, l-allima, l-ġenituri, u tista' tgħid li llum il-proġett mhijiex biss right to smile l-komunità, għandek right to smile il-komunità, l-iskola u l-ġenituri u d-deċiżjonijiet jieħduhom flimkien, però ovvjament ħafna mill-idejat huma tagħhom. Jiena ġeneralment nintaqa' jkollhom idea, pereżempju għamilna proġett tal-agrikoltura, l-Masaj mhumiex magħrufin għall-agrikoltura, tajbin ħafna bil-bejjem, bil-livestock, però mhux bl-agrikoltura. Kont darba qed nieħu belate ma' waħda mill-ġenituri, ma' parent li laqqas hija Masaj minn trajb ieħor. U daw tajbin ħafna fl-agrikoltura u qalt li taf x'ikun importanti hawnhekk li kieku nagħlmu jkollna xi tip ta' tagħlim, speċjalment lil Masaj, kif jagħmlu kitchen gardens ħalli aħna nkunu nistgħu ngabru l-ikel tagħna nifrankaw il-flus li morru il-town, is-suq u anke tina naqra indipendenza li nistgħu ngabru affarijiet differenti. Jiena naf li nista' nalloka riżorsi biex inġib xi ħadd lokali u għamilna proġett ta' xi 3 snin fejn kull familja llum il-ġurnata għandhom kitchen garden, hemm min m'għadux iżomma, però hemm min gabbar u jbieħ ħafna drabi they barter within the community. Però ma konniex nafu ma da beda fl-2017 dal-proġett. Fl-2020 meta faqqat il-COVID daw ġew restritti milli jmorru il-belt meta jridu, ma setawx jixtru, allura daw il-kitchen gardens sfaw xi ħaġa vera importanti, fim? Ġifieri, ovvjament anke l-idea aħna ma mmorrux nibnu skola, ġifieri jiena mhux ħammur nibni skola u nitlaq, l-idea hija li jisma' għandna proġett, għandna strateġija, naħdmu flimkien, hemm element uman, ġifieri li tkun hemm kambju interkulturali fil-dak li nagħmlu, ġifieri l-volontira jmorru u jgħixu mal-familja bil-kundizzjoni li jgħixu l-familja fiha. Ġeneralment tmur tagħmel volontarjat jew toqgħod xi hotel jew toqgħod xi akkomodazzjoni li tkun ta' min qed jmexxi u tmur u toqgħod x'ismu aħna ridna ndaħlu element interkulturali għax Għalfejn għażiltu dik il-ħaġa? Għax importanti li nifhmu li llum qed ngħixu ġo dinja globalizzata u l-ikbar impatt li tista' tħalli mhijiex billi tmur tagħmel 3 ġimgħat il-Kenja u tgħin, ħatħalli impatt, imma fit-3 ġimgħat għandek proċess li fit-tieni 3 ġimgħat tibda vera tisset li apparti li biex tifhem ġifieri għalhekk hemm importanti li jkun hemm il-faċilitazzjoni tagħna u tal-komunità meta jkun hemm il-volontira. Però qed ngħixu f'dinja globalizzata li jien nemmen li l-ikbar impatt li nistgħu nħallu huwa number 1 li aħna jkollna għarfien ta' l-verità ta' kulturi differenti, li inti ġib miegħek storja differenti minn dak li qed jippruvaw jibellawna fuq daw in-nies inferjuri. U tu li nerfgħu ir-responsabilità li jiena nemmen li inutli tiġi tagħmel 3 ġimgħat volontarjat u mbagħad tiġi u teqpa' tgħix l-istess ħajja ta' konsumiżmu, l-istess ħajja li isu m'għandekx responsabilità ta' x'tixtri minn fejn tixtri. Fimt, ġifieri tista' tħalli ħafna impatt ikbar fuq id-dinja billi tbiddel kif tgħix milli li tagħti il-flus fl-opinjoni tiegħi, għax il-flus ilhom jintużaw bħala soluzzjoni. U mhux qed ngħid li l-flus mhux importanti, imma li qed nipprova ngħid li l-flus waħedhom mhumiex is-soluzzjoni, għax inkella il-flus waħedhom kull ma tagħmel tkompli taħdem bis-sistema fejn inti il-flus qed tibagħthom ġo post. Imma bis-sistema internazzjonali dawk il-flus ħajarġgħu jiġu hawnhekk. Allura inti qed tikkrea ċirku li jerġgħu jiġu lura. L-għan huwa li l-flus li jintefqu jgħinu biex jagħmlu dik is-soċjetà self-sufficient. Jekk qed nifhem sew b'daw il-kitchen gardens, li jedukaw ruħhom bejniethom, biex isir iktar bartering bejniethom eventwalment, u allura biex il-flus li jitlu fis-soċjetà jew dik il-komunità jibqgħu jiċċirkolaw kemm jista' jkun f'dik il-komunità. Ħalli dik il-komunità tkun tista' tifjorixxi. It-tieni ħaġa hija li jekk jiena niġi nagħmel 3 ġimgħat miegħek il-Kenja pereżempju, jiena mur ngħix ma' dik il-familja ħalli nifhem ikolli ngħid it-tbatija ta' dik il-familja. Ir-realtà. Li fiha tbatija ma' Fija tbatija, mela ma fiex tbatija, ġifieri inti meta għandek il-xaħat fil-familja tiegħek li huwa marit u m'għandekx flus biex tmur l-isptar,
hija dbatija kbira. li inti għandek it-tifel tiegħek u ma tistax tedukah bħal tfal oħra hija dbatija. Però wkoll waqt li tkun hemm u hawnhekk ukoll hemm bżonn ta' faċilitazzjoni ħafna mill-volontira jaraw elementi li fis-soċjetà tagħna m'għandniex. Is-sens ta' għaqda, is-sens ta' għaqda fil-familja, l-ambjent naturali. Ġifieri aħna għandna faqar hawnhekk li mhijiex materjali, imma għandna ċertu faqar li jew ħadd mur hemmhekk u tajt isma' il-faqar mhux biss materjali, jekk jiena qiegħed ngħix ġo soċjetà fejn il-problema tas-saħħa mentali qiegħda tisplodi mad-dinja mas-saqaf. Fimt? Imħabba l-ambjent li qed ngħixu fih, imħabba il-bini sfrenat li qed ngħixu fih, id-disconnectjajna ruħna totalment minn natura. Hemmhekk dawn huma ibatu minn ansjetà, depressjoni. Ma nistax ngħidlek biċċert għax ovvjament ma titkellem magħhom iwa ara huma jgħixu ġurnata b'ġurnata. Aħna ma ngħixux b'ġurnata b'ġurnata, aħna llum naħsbu li rridu naqilgħu il-flus biex insifru, biex nixtru l-mobile, biex nordna l-ikel meta jiena komdu. So qatt ma nsibu s-sodisfazzjon li mmur norqod u ngħid llum irnexxieli nilħaq l-għanijiet tiegħi. Hemmhekk jgħixu ħafna ġurnata b'ġurnata. Jiġifieri inti jekk filgħaxija ipprovdejt l-ikel fuq il-mejda, kulħadd wasal id-dar b'saħħtu u għada ħatorqod biex tarġa' tqum għal ġurnata oħra, hemmhekk ilħaqt l-għanijiet tiegħek psikoloġikament. Meta jilqu dawn l-għanijiet tagħhom, il-konsegwenza tkun li jkunu iktar kuntenti minnha fl-esperjenza tiegħek? Il-percezzjoni ħafna drabi tal-volontira taf tkun hekk, però r-realtà hija li meta jinqala xi ħaġa bħal problema ta' saħħa jew daw l-affarijiet, lew ħajbatu daqskemm imbagħtu aħna il-persuna l-emozzjonijiet huma umani. U mhux kulħadd jiġorhom l-istess, ġifieri taf jiena jinnaf inkun f'relazzjoni u nħassar u nħossa daqs li kieku għandi xi ħadd fil-familja m'għandux aċċess għall-edukazzjoni għall-saħħa u l-istess ġifieri l-emozzjonijiet ma nistax toqgħod tqabbilhom kif jħossu dan għax kulħadd jħosshom individwalment. Il-persuna tbati bħalma jbati kulħadd, però hemm tbatija li hija inġustizzja, ġifieri hemm batija jekk inti m'għandekx flus biex tmur għas-servizzi tas-saħħa u hawnhekk importanti wkoll li nifhmu kemm aħna fortunati li għandna ngħixu ġo pajjiż fejn is-servizzi tas-saħħa huma b'xejn u kemm hu iktar importanti li neqpaw inżommu accountable lil dawk li jgħidu li qed joffrulna dis-saħħa b'xejn għax is-saħħa billi b'xejn għandna id-dritt nitolbu li s-saħħa tkun ta' kwalità tajba, mhux billi tajt is-saħħa b'xejn. Is-saħħa mhux b'xejn, bro. Ejja ngħidu li l-aċċess għas-saħħa landi fuq dawn l-affarijiet. L-aċċess għas-saħħa mhux b'xejn, l-aċċess għas-saħħa mit-taxxi tagħna. Iva. Huwa aċċessibbli għal kulħadd ugwalment. Imma jiena inti mmorru għax-xogħol. 33%, 35% tax-xogħol tagħna imur ġol piggy bank biex ikun affarijiet bħal saħħa għal kulħadd, edukazzjoni għal kulħadd, mhijiex b'xejn naħdmu għaliha. Għalhekk iktar xi ħaġa li għandha tqabbadek iktar rabja meta is-saħħa ma nibżawx għaliha. All right, jekk nifhem x'intajt fuq it-taxxa li qed ngħidlek huwa li mela it-taxxa hija xi ħaġa kollettiva u li kulħadd għandu r-responsabbiltà jħallasha, suppost għax ovvjament jiena u inti forsi u n-nies normali ħalsu għamma min jista' jilgħab bit-taxxa kif irid, jiġifieri, però meta inti qed tħallas it-taxxa u qed tgħix il-ħajja tiegħek ta' kuljum bl-ispejjeż tiegħek tax-xahar, il-fatt li ma tafx inti meta ħajkollok bżonn l-ammont ta' flus u kemm għandek bżonn, jiġifieri l-aċċess tas-saħħa orajt qed inħallsu t-taxxa ma t-taxxa titħallas għal ħafna affarijiet, imma meta għandek bżonn inti jekk inqalalek xi ħaġa u ħatmur l-isptar, mhux se jitolbuk flus, huwa differenti milli jinqalalek xi ħaġa f'sena fejn inti mhux qed taħdem, f'sena fejn forsi mhux qed taqlaħħa tajjeb u f'daqqa waħda jiġi konta 6,000 lira euro u ma tafx kif ħatħallsu, ġifieri qed ngħidlek li huwa b'xejn is-saħħa. Is-sena oħra kellna każ
fej kien hemm membru tal-komunità li kien marit. U sirt naf b'din il-problema u bdejna bħal speċi għal xiex ma tmurx bħal speċi tiċċekkja. Ovvjament dan il-persuna ikollhom il-barriers, per eżempju, trasport, inti billi tmur tiċċekkja x'għandek u dan it-tabib jgħidlek isma' trid tmur issa tiċċekkja aktar. Jiġifieri inti jekk laqqas għandek flus biex tmur u tħallas biex jiċċekkjak, aħseb wara jekk jgħidlek li għandek problema u trid issa tmur l-isptar. Allura xi jagħmlu ġeneralment joqogħdu jġeddu biex imorru għas-servizzi tas-saħħa għax hemm kost u hemmhekk imbagħad tidħol il-fidi. Mela x'għamel dal-persuna peress li ma kellux aċċess għat-tabib marant il-pastor. U l-pastor x'qallu? Qallu isma' qallu jekk trid tfiq inti għajtillhom ukoll missierek jisolvu l-problemi tagħhom. Qallu u jiena ħaniġi narak fit-28 ta' Marzu għax niftakara dik id-data. U jiena x'in smajt l-affarijiet nipprova ma nindaħalx kif jaħdmu x'jemmnu affarijiet hekk. Però ovvjament fl-istess ħin dak iż-żmien kien hemm xi volontira hemmhekk u bdew jgħidu l-isma' dan is-saħħa tiegħu qed tiddetorjara sew. U offrejnilu li ngħinuh biex imur jara tabib. Wara xahar, ġifieri li beda jistenna l dal-pastor jiġi mar għand it-tabib u t-tabib bagħtu direttament l-isptar. Għamel xi ġimagħtejn 3 ġimgħat l-isptar u dak il-ħin għax ovvjament naf ħafna nies fil-komunità. Dan kont qed nitkellem mal-familja tiegħu ma' min mal-koordinatur tagħna għandna xaħat lokali li huwa isur rappreżentant tagħna li x'ismu u daw bdew jgħidu l-isma' l-isptar u l-kont beda tiela ġida f'tem ta' 3 ġimgħat telalu kont ta' xi 6,000 euro. Persuna li laqqas jaqla jisuq il-motor da piki sejħulhom biex iwassal in-nies laqqas jaqla 50 euro fix-xahar. L-iktar ħaġa li weġġatni hija li il-familja tiegħu, il-ħbib tiegħu, waqt li dan qiegħed l-isptar, mela il-mara tiegħu ma kienx taffordja tmur taraħ kuljum. Għax tgħix ġewwa post rurali u biex toqgħod tmur kuljum huwa kosta lihom. It-tieni ħaġa hija li daw fit-3 ġimgħat li kien marit l-isptar iktar inkwetati fuq kif ħajġbru l-flus biex iħallsu l-kont milli fuq dak li għaddej minnu, fuq dak li xismu ġifieri, u daw fetħu WhatsApp chats, speċjalment dawk li għadhom żgħar, fetħu u kulħadd ġifieri anke nies li ma jafux għax kont fiha diċ-chat kulħadd joffri 2 euros, 5 euros u ġabru ammont mhux ħażin. L-anzjani dawk li m'għandhomx it-teknoloġija organizzaw fundraising events. Dan eventwalment ħallina ġifieri u il-problema li kellu kienet sandfly li meta kellimt ma' tobba għaw Malta qalu li dak marit injection fi żmien tajjeb. Ġifieri titlift ħajja għax dal-persuna ma kellux il-flus, ma kellux l-aċċess fil-moment li kellu bżonn u forsi ma kellux il-flus biex iħallasom għal volja 6,000 euro mhux faċli tħallasom hemmhekk biex jaċċessa għal dawn l-affarijiet. Hemm direzzjoni politika pereżempju postijiet bħal Kenja biex ikun hemm aċċess għas-saħħa li huwa universali. Nixtieq ngħidlek iva, imma le. Per eżempju, għandhom l-lum il-ġurnata issa daħlu tip ta' national insurance għax ovvjament dawk l-allima li nissapportjaw aħna qed inħallsu ilhom għax huwa ovvjament bħalma nħallsu lil min hawn Malta importanti li nittrattaw il-kulħadd l-istess. Isa il-bolol tagħna biex Issa l-bolol daħlu l-bolla, ma mhux kulħadd iħallas għax mhux kulħadd jaffordja, qed tifhem, u mhux kulħadd għandu income li huwa ta' kull xahar. Fim tiġi dik hija wkoll problema oħra li inti m'għandekx kull xahar qed iddaħħal income, inti jiġu xahar tajjeb, xahar mhux tajjeb. Il-fatt li hemm ekonomija daqshekk li ma tistix tistrieħ fuqha, ngħidu. Minn fejn ġejja? Jiena naħseb li waħda mill-ikbar problemi li hemm huwa li l-effett li ħalla l-kolonjaliżmu fuq daw il-pajjiżi li daw illum il-ġurnata jipprovaw jaddattaw għal sistema li ma krejawx huma. U apparti minn hekk meta dawk li kolonizzaw il-pajjiżi telqu ħafna drabi ħallew
lil nies f'pożizzjonijiet u f'sistema li hija magħmula biex tieħu l-affarijiet. Għax huma kreaw sistema wara li waqfu jikkolonizzaw u mbagħad bdew ta' parsi jagħtu l-indipendenza ma mill-ġurnata, pereżempju, ħafna mill-pajjiżi Afrikani l-art, il-maġġoranza tal-art hija ta' proprjetà ta' nies mhux mill-Afrika. Jew kumpaniji, il-Kenja, South Africa, il-Zambia, hemm ħafna pajjiżi ġifieri li jekk tibda tara l-art 70% is owned by foreigners. Jew pereżempju l-Kenja tmur lejk Naivasha. Tista' tara l-foreigners huma l-iktar nies li huma xerrejja ta' art Afrikana jew proprjetarji. Pereżempju lejk Naivasha huwa wieħed mill-ħafna ilma, għandek ħafna nies jgħixu madwarha, għandek kumpaniji Belġani u Olandiżi li għandhom l-industrija tal-fjuri li daw il-ħin kollu jieħdu l-ilma. U għet jinoqsu l-ilma mill-villaġġi li n-nies jiddependu fuqhom. Fimt? Ġifieri inti orajt għandek il-gvern u ħafna drabi tarhom daw il-kummenti, imma l-gvern kif ma jagħmel xi ħaġa, daw mhux huma jiggvernaw, ma x'iswa billi jkollok gvern imma l-poter qiegħed għand il-businessmen. Imma l-gvern jista' jilleġisla biex dawk il-businessmen irrażżalhom biex ta' issir. Malta ssir? Good question. Jokes aside. Le, mux joke. Għaw Malta fis-sitwazzjoni li qegħdin delħin. Min għandu l-ikbar poter fil-pajjiż? Il-leġislazzjoni, jien naħseb li meta tħares li l-kodiċi legali ta' Malta hija kodiċi legali tajba. Il-problema ta' Malta, l-ikbar problema ta' Malta hija li il-rule of law naqra pantomima. Iġifieri kif ninforzaw hija naqra ta' pantomima. Allura spiċċajna f'sitwazzjoni li ma kinitx daqshekk gravi. Għas sempliċi raġuni illi meta inti tibda tilab bir-rule of law ma tħossix mal-ewwel li inti tagħmel xi ħaġa ħażina, tibda tiddeterior da biraħ li nispjegalek tal-kanċer. Inti kanċer day 1 huwa xi ħaġa, imma kanċer day 100 huwa xi ħaġa oħra. Il-korruzzjoni hija l-istess. U llum il-ġurnata naqbel miegħek, jiġifieri li hawn lobby groups li għaw nies tal-industrija illi għandhom ħafna iktar seta fuq kif jitmexxa kif jitmexxa l-pajjiż ta' kif jiġu nforzati il-liġi fil-pajjiż. Naf punt sempliċi. Kif tiġi nforzata l-liġi ta' sanità, per eżempju. Għalfej għatan appartamenti mimlin, xorta għatan appartamenti mimlin b-20 u 30 ruħ, għalfej, għax ovvjament il-cheap labor ma jistax ikun cheap labor jekk daw ħajaffordjaw il-kirjiet, ma jistax ikun mbagħad joħorġlok galdes u s-sotof se nagħmlu ħanamlu din il-liġi. Il-liġi kienet hemm bro, il-liġi ilha hemm xi fucking 30 sena minn għalli qed titnejjek. So il-problema ta' Malta hija l-infurzar. Kif ġejna Malta mill-Kenja, min għandu l-poter fil-pajjiż. Eżatt, biex Issa immaġina inti Malta aħna pajjiż li tista' tgħid ma tantx għandna riżorsi jekk għandna riżorsi naturali. Right? Issa daw aħna għandna l-problema li l-imprenditur għandu l-poter. Issa immaġina inti tħalt tigverna wara l-indipendenza ġo pajjiż fej ħafna jekk mhux il-maġġoranza tar-riżorsi naturali li jiswew ħafna flus huma proprjetà mhux tal-gvern. Anka għaw Malta għandna diffikultajiet fuq biċċa gżira, jiena meta qed tissemmi għax hemm 20 persuna toqgħod ġew appartament, jiena mhux dik insaqsik min hu l-proprjetarju tal-appartament. Min għandu l-proprjetà u l-flus għaw Malta u għal xiex mhux qed jinforzawhom dawn l-affarijiet mhux qed jinforzawhom għax ma jafux jew għax ma jridux jinnikżu lil min għandu l-poter. U ġejt għal dal-argument għax ħafna drabi jkun hawn dal-argument għax jistgħu jagħmlu xi ħaġa, ejja nħarsu x'aħna nagħmlu aħna bil-blarfin, bl-intelligenza, bil-valuri li għandna bħala soċjetà tal-punent li mmorru nxerdu mad-dinja kollha. U nippretendu li għandek soċjetà fejn għandek inqas nies edukati għax l-edukazzjoni ma waslitx isom għandhom it-tort li ma jagħmluhiex. Il-politikant huwa
differenti kulturalment, imma huwa gwali kullimkien. Il-politika dejjem ħajrappreżenta lil min għandu l-flus, min għandu l-poter. Sibba ftit fatalista, meta nħares per eżempju lej il-modell nordiku, nara li daw għanna jesportaw, għanna il-rizors tagħhom, l-industrija tagħhom, u għandhom kapitalizmu kbir meta tħares lej Danimarka u Norveġa, u ma dejjem speċa meta tħares lej, sejt kien jisma dik il-foundation, hemm xi fundazzjoni li tkejjel kemmu kapitalist il-pajjiż. U dejjem, insomma, daw dejjem ikunu fost l-iktar 10 pajjiżi li jkunu kapitalisti fid-dinja, li għamlu kapitalizmu fid-dinja. Pero l-istat għandu kontroll tajjeb fuq dak li huwa tal-istat. Jaf eżatt illi il-kapitalisti sa jasalsaw. Imma ma jaqbiss il-lajn ta' men. Ma jaqbiss il-lajn ma jħallux taħdem. Iġveri, jien naf per eżempju l-Amerika kienu jippruvaw jaddu liġi li ma tistax tkun union per eżempju. No way, pruvaw jitellawa parlament, id-Danimarka, ġifiri, għazbdiet. Ġifiri, hemm politiċi, hemm statesmen li huma pajjiżi perfetti, imma għandhom ħafna responsabilità ċivika ġo dawk il-pajjiżi li hawnhekk u f'ħafna pajjiżi m'għandniex. U dik hija importanti li il-ċittadin ikun jaf ir-responsabilità u l-ċittadin ikollu jieħu il-poter fidu li ċ-ċittadin ikun jaf li għandu vuċi li jibda minnu nnifsu. Kont in-Norveġja darba minnhom, ma nafx kien l-argument insejda l-ħin ma xi ħaġa li xi ħadd kien unemployed għal xi żmien u rrid xorta jħallas xi ħaġa. U kien hemm xi ħadd Malti ħdejna u għallu bħal speċi għal xi ħadd ħallasha bħal speċi. U li affaxxinatna li dan kien ediment li hija responsabilità tiegħi li nħallasha. Fimt? Ġifieri biex tasal hemmhekk irid ikollok pjan u jrid ikun naqra pjan ġenwin li you empower the people in a society. Issa, bejn il-Norveġja, bejn Malta u l-Kenja, naħseb li Malta qegħdin suppost jew nemmnu li aħna ħafna iktar avvanzati fuq livell ta' edukazzjoni, ta' responsabilità ċivika. Ġien nippretendi li fejn jidħlu daw l-affarijiet, fejn il-gvern u di mhux xi ħaġa illum, hija xi ħaġa over the years, fimt? U għandna wkoll naqra l-mentalità u l-effett kolonjali, aħna ma ninsewx li aħna għadna ħafna lura fejn tidħol ir-responsabilità, tista' toħroġ barra u tara nuqqas ta' responsabilità ċivika li teżisti f'dan il-pajjiż. Però d-dibattitu kolli ħafna ma ġejjer ma xejn ma. Minix ċert jekk hux il-kolonjaliżmu għalfejn. Għax meta nħares madwar il-baċin Mediterran, tax li l-Greċja per eżempju, daw ma kienux għanna kolonizzati, daw kienu fil-kingdom huma l-attitudni tagħhom lej is-sens ċiviku kif iħallsu t-taxxi, kif iġibu ruħhom mal-gvern identiku għal tagħna. Meta tara l-Isqallin jew it-Taljani huma l-istess. Daw ma kienux kolonizzati, daw kienu frammentati, mbagħad Garibaldi għadhom, daw kienu anzi ħafna minnhom potenzi. Però hemm xi ħaġa għandna. Ma nafx eżatt x'inhi jekk hux għax isħana fis-sajf, ma nafx eżatt x'inhi. Illi kulturalment għandna din il-kapaċità illi nillapazzaw Madonna u b'xi mod inġaħġħuha, bla dubju l-kolonizzazzjoni kellha xi rwol. Però naħseb hemm affarijiet oħrajn illi rdaħarsu jew jista' jkun l-impatt kattoliku wkoll. Għanajdwek li hemm affarijiet oħrajn żgur mhijiex biss il-kolonjaliżmu waħdu. Il-biża tiegħi jew forsi dak li nixtieq nisottolinja li tajjeb tħares lejn il-passat biex tifhem x'sawrek u għalfejn għandek forsi ċertu patoloġiji llum bħala risposta ta' dak li ġralek fl-istorja tiegħek u ċertu preġi wkoll. Però noqogħdu attenti milli nibqgħu nistrieħu fuq dik l-iskuża li aħna illum u fil-ġejjien ħanibqgħu nġibu ruħna hekk għax it-trauma tal-passat tan ġerħitna b'tali mod illi bil-forsi komplu b'dil-inġiba patoloġizzata. Naqbel, mhix skuża biex inkunu hekk, imma importanti li nifhmu l-passat, fis-sens mhux qed ngħid li l-kolonjaliżmu u daqshekk, imma importanti li tifhem il-passat biex timxi l-qudiem. U Julian,
ta' hippie kapitalist li hu, qed ifakkarni li 12 l-episodju tal-podcast għaw il-każin huwa propju dan id-dibattitu li kien dibattitu intens ħafna dwar il-kolonializmu. Kellna Emanuel Mifsud u Charles Schwirep illi taw battikata taw ġlida tajba lil Simon Cousins u Professor Warrington kienet tajba ħafna. Isma', tlaqna lura lej il-ġrajja tiegħek. Tajjeb. U għet nħos isek li għet b'dak li għettajt isek għet tiġbidna l-iktar lej Malta. Allora ħansaqsik naqra fuq il-proġett tijak ġewa Malta. Għax Right to Smile għandu kol dimensjoni lokali. Il-proġett tagħna mhux tiegħi. Ma tantx nieħu kost. Inti il-fundatur tiegħu Jiena l-fundatur, ma fundatur jew le fundatur, jiena meta ftaħt l-organizzazzjoni mortant l-avukati jew notar u għalli isma' li taf li għandek bżonn 4 min nies miegħek, qedlu jiena 4 min nies minn fejn ħansibhom. U għadu l-avukat li kien jarma ma' ġembu s-segretarju. Ovvjament bdejt u l-ewwel ħaġa li għamilt kont mort indur naqra South America biex naħdem ġo orfanotrofju fejn kien hemm tfal li huma morda bl-HIV. Ħdimt ġo wkoll ġo dawk li ta' South America jgħidulhom il-favelas fejn ena bnejna xi dar. U ovvjament bdejna l-ewwel gruppi. Kont fortunata għax niftakar qabel tlaqt kont mort naħdem ġo bar, nagħmel il-birra kuljum ġo bar kienu jiġu 2 min nies biss kemm dom temmek u kien jiġi wieħed kuljum Ingliż ġo taslima le qabel tlaqt is-South America. Għax jiena kont ħanmur nagħmel xarej South America bej April u Mejju u mbagħad niġi nlest il-volontira u nitlaq. U laqas kont naf kemm għandi volontira xi 3 kien hemm u tawni l-kelma. U dal-persuna kien jiġi kuljum u jiena kont noqgħod naqsam miegħu x'għandi f'moħħi l-ħolma u hekk. U meta wasalt tal-aħħar ġurnata għalli isma' għalli importanti nikteb artiklu fuq dak li għatli. Għatlu ju għatlu ma jgħidbu xin nkun is-South America ta' għatlu x'mistħija, għatlu x ma jgħodux jibatu l-nies. Għalli all right, għalli għaxina naħdem ma' Times. U bat kont il-Kolombja u niftakar. Paddy Cook jismu. Paddy Cook. U kont qiegħed ġodan l-orfanotrofju ma kenniex internet fil-weekend ħalli tfal ma joqgħodux jmorru fejn jridu bl-internet. U tnej fil-għodu tħalt u dak iż-żmien Facebook tiegħi biex nirċievi xi messaġġ jew notification kont nistenna xi xarej. U sibt xi 100 messaġġ, xi 200 notification ġara. U nara kulħadd jieħu ritratti ta' dal-artiklu u niftakar kien artiklu xin rajtu fl-aħħar sentenza għaxina kontatlu l-organizzazzjoni ħad tkun sekolari, mhux se tkun bħal ħafna mill-organizzazzjonijiet li hawn li huma reliġjużi, missjonarji. U dar kiteb l-aħħar sentenza mhux hekk ma kitibha li għamilt ta' ċara li m'għandniex naqsmu mal-Knisja u jiena dak il-ħin li ħajduru kollha kontrija. U fir-realtà dik is-sentenza baqgħet ġifieri sa 4-5 snin wara baqgħu jiġu n-nies u jgħidu li jiena għażilt li niġi nagħmel il-volontarjat magħkom imħabba dik is-sentenza li konsibta interessanti ħafna kif jiena bżajt minn dik is-sentenza għax taf kif inhi Malta. U speċjalment dak iż-żmien kienet naqra iktar. Però kellha impatt kbir. U minn hemmhekk imbagħad kelli l-ewwel grupp ta' volontira kien hemm Malliema, Svetlana, ma rridx insemmi ismijiet għax ninsal xi ħadd u mhux sew. Però raġgħet telat is-sena l-oħra u mbagħad mat-tieni u t-tielet sena irnexxieli naqqat 5 min nies li kienu attivi. U qed nagħmel ejja nibdew board kif suppost. Għacċat l-avukati u n-notara li kienu. U bdejna bil-ewwel board. U minn dakinhar kont parti mill-board jiena u fl-2017 kont ħanibda nieħu isu living wage 400-500 fix-xahar. Allora ma stajtx neqpa fil-board, ma rridx neqpa fil-board għax inti jew ħad tkun amministrat jew deċiżjoni kemm ħażek. Din hija NGO importanti li taħdem mod trasparenti. U ovvjament ħriġt mill-board u mbagħad kont bil-pjan li sal-2020-2021 kont ġa tkellimt mal-kollega tiegħi li jiena ħanoħroġ mill-organizzazzjoni, ma rridx neqpa fl-eżekuttiv, ma rridx mill-bidu kelli l-idea li qatt ma nikkrea l-organizzazzjoni u niddependi fuq għax din hija xi ħaġa soċjali għall-komunità speċi, so ma rridx inżomm
hija opportunità x'inti anke taħdem ġo NGO, kellna ħafna nies li qatt ma ħadmu ġo NGO, qas kienu fis-settur soċjali u b'dan il-volontarjat jew Malta u ħana sal-elemmek għax dejjem naħarġu Morna l-favela, sta-sliema. Eżatt, wasalna biex nies wara sena bdew isma' jiena nixtieq nagħmel volontarjat, jiġu jkollhom enerġija ġo fihom wara li jagħmlu esperjenza ta' 3 ġimgħat li jkunu jridu jbidlu d-dinja. U ovvjament kellna ħafna nies li jridu jagħmlu l-volontarjat u għalina flus ħafna naħseb qatt minn tħassib post minn tagħna fejn nitolbu l-flus. Ħlif fil-COVID għax ma stajniex nagħmlu attivitajiet. U niftakar ovvjament il-volontira huma riżorsi qed joffrulek il-ħin, il-ħilijiet tagħhom, jiġri kelli social workers, psychotherapists, youth workers, għalliema. U deċidejna li niftħu proġett Malta. Dejjem bl-istess element. Dak kienu ħafna nies li ġew magħkom għall-missjoni u mbagħad ġew lura Malta b'xeba. Hemm differenza l-missjoni u dik nagħmluha mbagħad jgħid li volontarjat. Importanti għax missjoni jew missjonarju huwa xi ħadd li jmur ixerret il-kelma talla. Volontier. Għalija missjoni huwa Indiana Jones, ġifieri. Dive into a simple health check, body mass index and more for just $19.99. Browns. Immortu tagħmlu il-volontarjat, ġew lura b'xebba enerġija u inti għad l-enerġija riżorsa, bro. Mhux hekk. U għattom biex tkun tistgħu tkomplu l-ħidma tagħkom Malta. Ekku, kellna social worker magħna li kienet taħdem ftit hours magħna u għalt li ejja mmorru għand xi organizzazzjoni tal-gvern u ngħidulhom isma' aħna nixtiequ nibdu dal-proġett fej. U għalunna Santa Lucia. Min għalilkom Santa Lucia? Kien hemm nsejġ kienet dil-organizzazzjoni kienet xi ħaġa xi attività community-based organizations tal-gvern f'xi fondi tal-EU li mbagħad spiċċaw ma komplewx, però kienu jaħdmu ħafna fil-komunitajiet. U għalun nisma' għalunna Santa Lucia hemm bżonn ħafna Santa Lucia huwa raħal ġdid ma tantx għandhom element ta' identità fil-lokalità ġilla hemm każin tal-banda, ma tantx għandu storja Santa Lucia. U ovvjament hemm problemi soċjali kbar. Jiena minn Santa Lucia, ġifieri l-ewwel domanda li għadd tina huwa sew li jiena niftaħ proġett lokalità tiegħi, bdejt naħseb mill-atetiku u klarifikajt għalu li le, u bdejna proġett, bdejna ġivri billi morna fil-komunità, grupp ta' nies, nitkellmu maż-żgħażagħ, għadna grupp żgħir, u sal-lum għadu għaddej dan il-grupp naħdmu ġo Santa Lucia. Meta bdejtuh li ma sena dan? Fl-2016. Ok. U mbagħad bdejna u kena ġiviri ħafna żgħażagħ li naqdu, ħafna ġiviri mhux bħala kwantità, ma ammont tajjeb ta' żgħażagħ kienu grupp ta' żgħażagħ li mill-lokalità u bdejna flimkien ġiviri anka l-approach li ħadna għal proġett tal-komunità Malta, l-istess kien, ġiviri aħna ma morniex isma' aħna għandna da' servizz. Tajna ma' żgħażagħ, x'taħsbu li għandkom bżonn, għandkom daw ir-risorsi, għandkom youth worker biex naraw li s-servizz li qed nofru huwa professjonali, għandkom budget fix-xahar, intuhom €200 fix-xahar. Użawh kif tixtiequ. Għanna daw il-200 € fix-xahar liż-żgħażagħ. Lill-grupp, mhux iż-żgħażagħ dirett, ġifieri huma għandhom youth worker, hemm il-volontira u hemm iż-żgħażagħ jintaqgħu kull xahar għandhom mentors meeting u jkollhom ovvjament fis-sessions jintaqgħu maż-żgħażagħ u jiddeċiedu isma' x'attivitajiet ħanamlu dil-ġimgħa. Ħammorru nagħmlu volontarjat mal-annimali. Ħanġibu lil tasset jkellmuna fuq substance abuse, ħanġibu. L-aġenda jagħmlu huma. Ekku, il-grupp tal-komunità jiena rari, kważi. Il-grupp tal-komunità huma wkoll iż-żgħażagħ tal-komunità. Ekku, żgħażagħ tal-komunità. Flimkien mal-youth workers u l-mentors. Eżatt, għax youth worker huwa professional Malta, ġifieri inti trid tkun kwalifikat biex tkun youth worker. Ġifieri aħna intuhom a paid professional, għax ovvjament importanti li għandek il-volontira maż-żgħażagħ, allura inti jrid ikollok child protection policy, volunteer policy, u naraw li s-servizz qed ikun professjonali u ta' standards ta' youth work.
Però mbagħad they are a community group, ġifieri jaħdmu kważi tista' tgħid indipendentement, ġifieri għandhom budget fix-xahar li jużaw u ġieli jitolbu iktar, ġieli jekk imorru camping pereżempju ħajonfqu iktar u nipprovdulhom. Apparti minn hekk aħna ngħinuhom kif, ġifieri jekk ikun hemm xi fondi li joħorġu mill-Aġenzija Żgħażagħ ngħidulhom ismgħu dal-fond. Tridu xi riżorsi u jornaw pereżempju l-aħħar li jornaw affarijiet tal-camping, ħalli jkollhom l-affarijiet tal-camping. Jew pereżempju l-Erasmus fejn jistgħu l-ewwel bdejna bil-volontiera fejn jmorru u jagħmlu taħriġ training fuq youth work, fuq working with challenging youth, jew how to use drama, x'ismu. U dawn ikunu grupp żgħażagħ illi jisom jitħadnu ġewwa grupp u mbagħad jibqgħu għaddejjin bil-programm. Jista' xi ħadd pereżempju llum jgħidlek isma' nista' nidħol magħkom jien. Mela, mhijiex dan mhux ikun intake bħalma hija l-iskola. Le. Ġeneralment ħafna drabi jġibu l-ħbib tagħhom hekk huma l-intake. So jkollok ġenerazzjonijiet differenti, però għandna żgħażagħ li kienu youth bdew il-magħna ta' 14-il sena. U llum il-ġurnata naħseb min għandu 20 sena pereżempju, issa sar mentor jew junior mentor, fimt? Ġifieri tikkrea komunità fil-komunità, speċjalment illum il-ġurnata żgħażagħ ma tantx għandhom spazji fejn jintaqgħu. Qabel il-knejjes fil-lokalitajiet kellhom il-youth groups tagħhom li kienu fondamentali, ġifieri tittaqa' ma' nies illum il-ġurnata li għadhom jgħidulek x'impatt ħalla il-youth group li kien hemm il-parroċċa x'ismu. Ħafna minnhom daw illum il-ġurnata qed jingħalqu. Jiġifieri biss il-ħamrun fil-pjazza hemm wieħed jiġifieri abbandonat, jiġi da probabbilment issa jiġi żviluppat. Il-pjazza ta' Raħal ġdid daw kollha tilfu ħafna mill-engagement tagħhom mħabba risorsi, mħabba nies li naqdu ma nafx. Issibu żgħażagħ ġifieri is-sejħa kemm kbira taż-żgħażagħ biex jiġu għandkom. Ma ngħidu hekk aħna mhux kwistjoni ta' kemm is-sejħa kbira, imma li huma żgħażagħ li qed jfittxu spazju li huwa sigur. Għandek ħafna, ġifieri għandek żgħażagħ li pereżempju għandhom l-awtiżmu, daw huwa l-unika, ġifieri tiġi ġenitur tgħidlek dan huwa l-unika spazju soċjali li għandu t-tifel tiegħi u ma jittilfux waħda. Għandek żgħażagħ li għandhom ċertu tip ta' diżabilità li jiġu hemmhekk u jkomplu ma kollha għandek żgħażagħ normali, għandek żgħażagħ li forsi ġejjin li ġili jkollhom xi problemi ta' żożija ngħidu aħna, u mbagħad jibdew jiġibu x'ismu sorti għandek mix ta' żgħażagħ. Ovvjament waqt il-COVID provajna nkomplu nofrulhom is-servizz u hemmhekk ħareġ il-bżonn li nibdew ukoll nindirizzaw il-problema kbira li hawn fiż-żgħażagħ ta' mental health, ta' loneliness, ġifieri ħafna mill-problemi li naraw illum il-ġurnata maż-żgħażagħ u li nindirizzaw aħna ovvjament hemm is-servizzi soċjali huma daw l-affarijiet problemi ta' saħħa mentali, problemi ta' esklużjoni, ġifieri li ma jkunux jistgħu jissoċjalizzaw bħal żgħażagħ oħra, ġieli tkun imħabba karattru, ġieli tkun imħabba l-abilitajiet tagħhom li ma jistgħux ikomplu ma jistgħux imorru futbol, ma jistgħux imorru basketball. Ġifieri importanti li jkun hawn daw l-ispazji fil-komunità fejn inti taf li tista' tmur ġo post fejn tissoċjalizza, fejn tissib xi ħadd li huwa role model, li huwa l-mentor that you look up to, li tista' tmur titlob għal support, għajnuna. U intom tipprovdu daw il-mentors? Iva. U daw il-mentors kif tażluhom intom? Ngħidu hekk ġeneralment nagħmlu sejħa għal volontiera. Fil-bidu kienu jkunu kollha dawk li jiġu jagħmlu l-volontarjat magħna barra u mbagħad wara għandna sistema fejn ngħidulhom isma' tixtieq tkompli tagħmel volontarjat? Iva, għandna daw il-gruppi. Jew nkella nofrulhom opportunitajiet ma' organizzazzjonijiet oħra. Dik kienet l-idea fil-bidu li meta jiġu lura jkunu ħafna motivati u konna ngħidulhom isma' tista' tagħmel volontarjat jew nkella isma' what are you passionate about? Animal welfare, isma' mur għand l-AAA, mur għand x'ismu għamel volontarjat. Però kien hemm ammont kbir li kienu ngħidu hekk loyal to the organization, they wanted to continue to be part of the organization. So mbagħad jiġu fuq il-proġetti tagħna. Fil-COVID ovvjament inqatad dik għax ma kenniex x'ismu, kienet quite challenging il-COVID għas-settur kollu. Però llum il-ġurnata minn qabel COVID għal wara l-COVID
tbidlu naqra dinamiċi ta' min japplika u din hija xi ħaġa vera sabiħa. Fejn qed ikollok ħafna nies li mhumiex Maltin li qed japplikaw biex jagħmlu l-volontarjat fil-komunità u meta ssaqsihom ir-raġuni għax dejjem insaqsi għala tixtieq tagħmel volontarjat. Ħafna drabi ssib ħafna Maltin li jgħidulek li I'm trying to find meaning in my life. Però l-barranin jgħidulek ħafna minnhom għax nixtieq insir naf iktar il-kultura Maltija, nixtieq noffri ħini għall-komunità Maltija peress li qed ngħix hawnhekk. U din hija xi ħaġa vera sabiħa. Il-volontarjat huwa mod kif inti tintegra ġo soċjetà, ġo lokalità, ġo komunità. Jiġifieri dan mhux qed nivvintaw aħna. Però wkoll l-ammont kbir ta' nies li llum il-ġurnata naħseb għandna xi ħadd mill-Kenja, Peru, Ċile, għandna nazzjonalitajiet differenti. Kemm qegħdin volontier għandhom? Attivi għandek board li huwa magħmul minn 6 nies, għandek il-mentors li għandna su xi 20, għandna gruppi ta' fundraising team, events team, naħseb qegħdin 40 volontier attivi u daw jiġifieri ħafna minnhom jaħdmu wara l-kwinti tagħlek ngħidlek li bħala fundatur naqra overrated l-attenzjoni li nieħu għax li kieku ma kinux daw in-nies u l-idejat tagħhom jiena ħafna aktar ħdimt fuq il-struttura, fuq is-sistema iktar jien minix youth worker. Fimt pereżempju ġifieri jiena kważi Iddejjaq il-popolarità li għandek? Għanajdu hekk mhux iddejjaqni imma li l-identità tiegħi tispiċċa biss fuq right to smile. Iddejjaqni parti mill-identità tiegħek iddejjaq imma? Li hija parti le ma l-identità tiegħi ħafna minn hekk. U apparti minn hekk li qatt ma xtaqt li nikkrea xi ħaġa u nsir dik il-ħaġa. Jiena bniedem li kurjuż ħafna ġifieri. Bniedem artistiku? Le, I mean, nħobba l-arti ma ġifieri provajt indoq is-sitar, indoqqa ma mtajdlix immur indoq qudiem in-nies bej l-ħbieb. U hekk nieħu gost impinġi ġieli naqbad żmien impinġi għalija jew ġieli nagħmel xi kart tal-birthday iva. Imma il-valur tagħhom mhumiex fl-arti hija fuq il-proċess li għamilta u qatt noqgħod nagħmilha. Mela nista' ntik naqgħod l-opportunità biex tgħidilna x'huma d-dimensjonijiet l-oħrajn ta' Damjan? Mela, illum, għax ovvjament. Min inti, speċa id-dimensjoni tal-personalità tiegħek, x'inhuma? Għax jiena wkoll l-iktar li nafek bħala Damjan tar-right to smile. Iva, ħafna nies jgħidu li ġifieri li diffiċli taqbadni taħt kappa. Tit kafe? Ja nieħu kafe. Ħanieqfu ftit. Le. The show must go on. Tajjeb, ġifieri daqshekk informali li nistgħu nistolbu kafe. Ġiet bro. Tajjeb. Fil-konfini tal-liġi. Mhux hekk. Minu Damjan. Imma min jiena llum l-istorja tiegħi diffiċli għax jiena bniedem anke jiena nsibha diffiċli biex nispjega li l-nifsi għax bniedem li għandi ħafna interessi kultant iżejjed u ġili nkun fuq interess naqra xi ħaġa f'daqqa waħda nagħmel xi xarej nidħol ġo xi ħaġa oħra però llum. X'inhu jokkupalek l-interess tiegħek bħalissa? Mela hija l-għalqa, l-agrikoltura, ħija farmer, full-time farmer, ġifieri apparti jaħdem xi żewġ xogħlijiet oħra, però huwa farmer, għax ovvjament mhux faċli tkun farmer illum. Jiena dilettant, jiena nkabbar l-ikel, hemm pjaċir fih il-fatt li nkun f'kuntatt man-natura, mhux biss biex ikolli prodott tajjeb jew ikollha ħafna, ma il-proċess tan-natura hija sabiħa wisq tiggrawndjani, jiġifieri vera inħossni kuntent meta nara pereżempju inħares taħt xi ħassa u nibda nara insetti differenti jew jiġu għasafar għalija hija xi ħaġa meraviljuża u tikkalmani ħafna, toġobni ħafna, joġbuni ħafna l-irħula u l-kultura Maltija, l-identità Maltija, anke l-istudju tiegħi għamilta fuq il-pjazza ta' Ħażebbuġ u. X'istudjajt? Soċjoloġija. Soċjoloġija studjajt? Ejja, kont qed tgħidli l-lecture kien ta' soċjoloġija ma kontx naf li studjajt soċjoloġija. Xi dimensjoni partikolari ta' soċjoloġija li għandek preferenza liha? Ngħidu hekk delħin l-iktar li qed nieħu gostu anke
throughout iġu apparti li hemm il-soċjoloġisti li huma bħal Marx, Durkheim u affarijiet hekk li ovvjament dejjem interessanti, ma jiena bniedem prattiku ħafna ġifieri it-teorija naqra u ninsija ġifieri, fimt imma nassorbija. Però l-iktar li nieħu gost naqra u nara rilevanti għallum huwa ta' Bauman fuq liquid society, fuq kif illum il-ġurnata s-soċjetà moderna l-element ta' komunità ta' relazzjonijiet b'saħħithom spiċċat illum il-ġurnata we're living in a risk society li n-news il-ħin kollu qed jgħidulna ġej diżastru u mhux għax mhux qed jiġru ma l-insecurity li hawn fis-soċjetà hija kbira li qed fl-opinjoni tiegħi nlinkjhom għala għandna daw il-problemi kollha ta' saħħa mentali, fimt? U l-ewwel inti semmejt li mort għand terapista u qaltlek fil-passat naħseb element importanti u nieqes li hemm fuq għala n-nies illum qed imbagħtu ħafna bil-problemi ta' saħħa mentali hija li l-ambjent li qed ngħixu fih. Maħniex qed neħdu konsiderazzjoni li mhux ħafna parti mill-problema tas-saħħa mentali nistgħu insolvuha billi nbidlu l-ambjent li ngħixu fih. Għalhekk importanti li nitkellmu fuq spazji pubbliċi, fuq il-bini sfrenat, fuq il-chaos li hemm dawn huma kollha affarijiet li qed iqajmu ansjetà kbira fin-nies li meta inti iżżidhom mal-problemi l-oħra tal-persuna qed jiġibu n-nies f'punt li jisplodew. Jiena waqaft insuq il-karozza u neħħejta kien hemm element minnha li nipprova kemm jista' jkun ngħix bi prinċipju fimt ġifieri, imma wkoll li jiena bniedem kalm ħafna. Ġifieri, u alla volja nkun ansjuż imma kapaċi nżomma u mhux se naqbad. Meta kont insuq noffendi n-nies, nidaj, nervi, mhux noqgħod noħroġ rasi minn ġottieqa ta' imma in-nervi l-ansjetà li kienet taqbanni li filgħodu nasal fejn għandi nasal u tiġa l-ġurnata tiegħi. Minn meta neħħejta skoprejt dinja totalment differenti. U biddit li ġiri bej l-2019 u l-2020 kelli problemi ta' saħħa mentali li kienu ġejjin minn fil-li għamil 9 snin inqatta ħafna mill-ħin tiegħi ġo postijiet vera rurali. Ġiri l-Kenja kelli kamra daqsdiet għal pjanċi u ngħix ġo fiha għal żmien twil. L-Indja l-istess ġo post rurali ġejta u Malta number 1 peress li f'dawk id-9 snin kont niġi għal xarej kont niġisni fuq vakanza. Allora ma kellix ma kont isni niġi u nitlaq. U għalkemm kont qed inħoss il-kambjament li qed jsir differenti minn meta tiġi u trid tgħix fis-soċjetà u x'in ġejt lura, ma kellix sigurtà finanzjarja. Għadni sallum imma għall-inqas tallimt nikkopja via u x'ismu. So inti tallimt ikkopja biha jew tallimt kif timmitiga? Adattajt fil-fatt fis-sens. Għax ma ġej kont taqla 400 euro fix-xahar jew kemm għadli minimum wage sallum għandi tista' tajt. Imma issa ovvjament ħanoħroġ mill-organizzazzjoni għax ovvjament issa naħseb li mhix kwistjoni li ma nistax nitħallas iktar jew li ma nemminx li min ikun qed jieħu r-responsabilità li għandi jiena fl-organizzazzjoni m'għandux jitħallas, imma jiena bħala fundatur qatt ma ħassejtni komdu li naqla l-flus mill-organizzazzjoni. Kelli bżonn ngħix għax jiena ddedikajt 10 snin ta' ħajti illum il-ġurnata u mhux hekk waħda meta ġejt lura kulħadd inti m'għandekx post u jiena bdejt nirrealizza li nisma' x'kien il-kost jiena għamilt il-ħaġa. Kulħadd jgħidlek proset, imma fl-istess ħin kulħadd qed jitfalek dik il-xismu ma ħsibx għalik inti u ma kienx faċli. L-nies kienet dik parti mill-qabletek xabanzjeta? Dik kienet waħda għax ovvjament jiena bdejt inħoss li issa too late, kulħadd int m'għandekx post. Kif m'għandekx post? Se tagħmel meta x'eta kellek meta intbaħ? 38 sena, meta 2019 għandi 43. U ovvjament ma kienx faċli. Kont diġà qed naħseb biex noħroġ mill-organizzazzjoni dak iż-żmien, u mbagħad faqqat il-COVID u l-pjan li kelli ovvjament mhux se nitlaq lil kulħadd ngħidilhom isma' jien ħanitlaq issa tax xogħol stajt insib. Però kien mument fejn fil-waqt il-COVID ma kontx qed naqla flus, xahar twal
nibatu l-flus għax ovvjament l-għallima ridna nkomplu nħallsuhom, minflok qassamna l-ikel mil kull jum ġol iskola, qassamna l-ikel fil-komunità u kien hemm xhur fej jiena ta' 40 sena jew kemm kelli mmur għand ommi u missieri biex jgħinuni xi ħaġa bil-kera li ma kienx faċli mentalment. Ovvjament jiena dejjem nemmen li momenti diffiċli fil-ħajja huma opportunitajiet biex tikber u tarġa' toħroġ minnhom u tkun ta' livell ta' għarfien tal-ħajja differenti, so dejjem kelli dak il-xis. U ma kienx faċli. Apparti minn hekk jsiru ħafna kambjamenti. Ġieli għaddilek minn moħħok li għamilt żball? Ġili mhux żball, ġili ħsib ta' kienet worth it għalija personali. Speċjalment dak iż-żmien, bdejt ngħid ma jiena sewwa daw qed jgħidu li jiena issa il-futur tiegħi huwa x'ismu hawnhekk kulħadd moħħu fil-flus, dik kienet oħra, jiena ma tlaqx fl-2011-12 kulħadd moħħu fil-flus. X'in ġejt lura s-soċjetà kienet bidlet u saret ħafna iktar diffiċli tgħix Malta. Anke l-ambjent jiena lija bidlet Malta, ġifieri. Imma l-fatt li inti ġejt f'soċjetà fej għandek bżonn ċertu ammont ta' flus biex tgħix mod bażiku ħafna u ġejt lura mingħajr saqaf fuq rasek bidħul minimu ħafna, għamilt taf li għamilt dak li ġo qalbek ħassejt kien dak li kellek tagħmel, dak li xtaqt tagħmel, però mbagħad fl-aħħar meta ġbidt il-kont inti kont bniedem vulnerabbli. Dak iż-żmien ma kontx nara l-valur li bdew jagħtuni n-nies. Għax inti bħal matlek kulħadd taw kemm inti raġel tal-ġem u kont taf inti kemm ma kontx qed nara dak il-valur, bdejt ngħid ma ħadd ma jaf ix-xogħol id-batija. Waqt l-ewwel 9 snin ma kontx narhom għax kont gas down għaddej, ġifieri jiena kont naħdem kważi tista' tgħid 24 hours għal 7 xhur fis-sena għax meta qiegħed hemmhekk koordinatur għax il-volontira kienu jiġu u kont inkun koordinatur jien lejl u nar magħhom, fimt? U ġifieri dejjem mod professjonali, ġifieri kien hemm min kien jgħidli kemm inti stramp, ma jiena kont dejjem inżomm f'moħħi li jiena hawnhekk qiegħed naħdem mhux qiegħed biex noqgħod nagħmel ħbieb u niltaqa' man-nies. Għamilt ħafna ħbieb, fimt, ġifieri over the years, imma waqt li kont hemmhekk mhux ħbieb kont qed nagħmel, jiena kont f'xogħli x'in ġejt hawnhekk, indunajt li intqajt ma' ħafna nies imma il-konnessjonijiet ma għamilthomx. Għax dawk kienu jiġu lura, anke sħabi f'dawk iż-żmien għamlu memorji flimkien u jiena ħassejtni kont nieqes u ħassejtni li jiena tlift il-konnessjonijiet tal-ħbieb. Kelli narġa' nibda. Li n-nies ikellmu il-persona ta' Damjan u mhux il-bniedem ta' Damjan li għandu bżonnijiet tiegħu wkoll. Kienet hija taffettwani u mhux iddejjaqni ma tkun qiegħed jien Affairs Garden u minflok xi ħadd jiġi jgħidlek kif inti mela m'intix imsiefer, meta ħadd tarġa' titlaq. Jon kella għadli hello demel. Mux b'mod ħażin li għax. Xaħna mod friendly ħafna. Apparti li wkoll kulħadd jibni l-idea tiegħek fuq dik l-identità biss. U jinnaf pereżempju għadha tiġri sal-lum ta' ma nkun pereżempju l-aħħar inkun parti għaddejjed nieħu gosti jiena sħabi kollha jafu li nħobb naqra l-intimità, fimti minix bnidem soċjali, preferi npoġġi ma' persuna u noqogħdu ngħidu kelma flimkien milli noqgħod ħafna nies. Ma nieħu gostu jiġi xi ħadd, inti Damjan ta' rajtu smile. Xi tlieta ta' filgħodu. Ġa ħafna nies jafuk bla ma tafhom. U b'mod tiġifieri dawn ma tistax tgħidilhom għax dawn b'mod vera ġenwin u vera ta' apprezzament jiġu, fimti jgħidulek dawn. U dik kienet taffettwani għadha sal-lum taffettwani, fimt? X'ikun ir-rispons tiegħek? Għanajdek, jena anka biex nibda konverzazzjoni ek ma tantx naf namel small talk jew ma nafx xajtulu, fimti ġifieri. Għandha valur fiha nfisha. Hija skill li ma tantx għandi, ġieli niderfera awkward jiena biex nibda. Jekk jiġi xi ħadd jgħidli hello, ġieli laqas inkun naf kif ħanibda, ħalli naqbdu fuq suġġett u x'ismu ma biex x'ismu fil-fatt ħafna nies jaħsbu nistram pereżempju, alla volja ġieli nħares naqra bl-ikraħ naturali, imma wkoll din
tikra taħseb. Ma minna, naħseb għalla batnek. Għax kunet taħseb naħseb jien. Le, dina dejjem kont, ġiri meta kont tifel żgħir, anka nara videos tiegħi ġo parties dejjem hekk bil-qeda nħares lej kollox, nosserva fej kollox, fil-fatt kienu jgħidu li ċass meta kont żgħir għax dejjem fid-dinja tiegħi, fimtu għadni sal-lum anka ġili jkun qed ikellimni xi ħadd u jgħidli xi ħaġa u nitlaq ġol ħsieb fuq dak li qed jgħidli ġifieri ngħix naqra fid-dinja tiegħi. Però minix Trump, jekk inħossni safe ma' persuna u joffri li l-ispazju, mhux ġast taf inti dan ta' malaj, ħafna iktar nista' niftaħ ma' dik il-persuna, fimti ma' nixtieq nitgħallem kif tista' taf inti jkollok konverzazzjoni li ma tfisser xejn ma li hija importanti ħafna. Jiena rari kollu konverzazzjonijiet li ma jfissru xejn, għandi l-istess problema tiegħek, naħseb ħafna, nħares blikraħ ħafna, u meta jiġu jkellmu lin-nies bħalma ħafna drabi jiġri, minix kapaċi nagħmel small talk qatt ma kelli dik il-fakultà. M'għandix il-paċenzja u qas it-talent għalih, u m'għandix il-paċenzja biex inrawwem it-talent għalih. Allura naqbad mal-ewwel spiex ta' x'taħseb fuq is-sitwazzjoni ġeopolitika kif ġiet affettwata mill-Iran ġewwa l-Iżrael meta attakawhom. Okay. U naqbdu spiex ta' hija l-lista taf xed tfakkarni meta taxxejjerek rajt Jung l-aħħar darba u Jung jgħid illi inti meta tuża żejk u nieħu mal-ewwel konverzazzjoni ġo postijiet fejn jinteressawni ta' psikoloġija, filosofija, politika dinija, whatever. U nħoss li dak il-komunikat ikun ħafna iktar utli u ta' intratteniment veru ta' tnejri aħna spiex. Ġilli nħossni serju ħafna jiena, ġifieri mħabba daw l-affarijiet. Minix naf internament minix daqshekk serju, ma għanajdu hekk daw id-9 snin kienu kont serju ħafna x'għalija kelli responsabilità kbira. Ġifieri apparti r-responsabilità li tmexxi organizzazzjoni, jiena personalment ħatta b'responsabilità kbira u dejjem bi professjonalità kemm stajt ġifieri, ma nafx għalija kienet a life mission speċi dawk 8 snin jiena kelli l-enerġija li ħammur lura għalik lura ta' 38 sena ġejtaw u issa qed tipprova tirriorganizza ħajtek. X'kien dak il-proċess? Li nirriorganizza ħajti. Ngħidu waħda mill-affarijiet l-iktar li Tfajla għandek inti? Le. Kelli tfajla, ma ġifieri mhux għamilt żmien, mhux totalment qatt ma ħallejt ħajti totalment. Ma mhux f'dawk 8 snin, għax f'dawk 8 snin jiena kont biss moħħni fil-proġett u ġifieri immaġina nintaqa' ma' kważi 100 ta' nies fis-sena, kulħadd iħares lejk x'ismu u jiena moħħi kien dejjem fuq ix-xogħol, fuq xi nilħaq dal-għanijiet għax kelli ħafna responsabiltajiet ukoll, fim da mhux ġast ħafna drabi nissensatizzaw din il-sensationalism. Nissensazzjonalizzaw. Ġieli ma ddollix il-kelma. Dax-xogħol fim tiġifieri ta' ma hemm responsabilità kbira u speċjalment xogħol li ma kienx biss li niġbor il-flus u nibagħthom, jiena f'moħħi kelli li rrid nikrea organizzazzjoni li n-nies li għaddu minna ħajoħorġu u jridu jitalmu xi ħaġa, anke jekk l-esperjenza ma tkunx eżatt kif irid, imma daw xi ħaġa jridu jitalmu għax jiena għadni nemmen sew li dal-proċess ħajati għarfin lil min jgħaddi minnu u min jidħol bil-mindset tajjeb li huwa essenzjali għal ħajja tan-nies u għalija kien mhux biss l-impatt li nista' nħallu f'daw it-tliet ġimgħat jew x'jistgħu jgħinuni daw in-nies, ma kif daw in-nies jekk għada jgħidu l-isma' mhux se nkompli dak li talmu minn din l-esperjenza minn dat taħriġ jistgħu jibqgħu jużawha fis-soċjetà. Fimt jiena l-idea hija kif nistgħu nbidlu l-affarijiet dejjem, ġi anke l-organizzazzjoni. Meta bdejta kif nistgħu hemm diġà sistema u mhux qed ngħid li ma taħdimx, ma kif nistgħu nikkreaw xi ħaġa li jista' jkollha impatt, nikkreaw spazju ġdid, fimt? U għalhekk iddeċidejt li nikkrea xi ħaġa jiena, fimt? U inti naħseb taf, inti nixxielek tikkrea pjattaforma
ma naħseb li kienet faċli jew għada faċli sal-lum. Le, bro, Tista' tifhem ir-resposta ovvjament. Jienet nidentifika ħafna miegħek, by the way, just biex inkunu ċari. Daw l-affarijiet kollha li inti kollok persona li nies jipproġettaw ħafna affarijiet fuqek, jiġu jkellmu l-persona, inti forsi tkun għaddej minn ansjetà personali, jew forsi kellek disgwit ma' xi ħadd tagħmel xi ħaġa li ma xtaqx li jagħmel, u speċa n-nies qed jipproġettaw dak li jaraw fuq il-podcast jew fil-każ tiegħek, dak li jafu dwarek bħala mexxej ta' l-organizzazzjoni. Riċentament kont qiegħed assisi pereżempju, il-mara tilasma tilħu paċenzja, mur dur il-bażilika waħdek, jien ħamur ndur il-bażilika waħdi għandi bżonn aħina lija, assisi, ħana kif nexxi. Bdejt indurek, insomma, u nara din il-pittura u bdejt nikkontempla u min jaf xi tfisser u min jaf xi tfisser ħajti. Jiena aktar ma jmur iktar qed nimplodi ġewwa moħħi u nistaqsi mistoqsijiet fundamentali ta' ġol minnu u jiena u nistaqsi daw il-mistoqsijiet esistenzjali nisma' inġon mallija. Kienu żewġ manksaw xedu, patrijiet Franġiskani ġu hemmhekk. U kelli konverzazzjoni vera interessanti fuq it-teoloġija u l-filosofija. It-teorija tiegħi hija li San Franġisk d'Assisi u l-bib tiegħu x'imkien fil-madwar skoprew il-magic mushrooms u kienu jagħmlu ħafna orġi tant li tilfu l-ħwejjeġ tagħhom u għalhekk kellhom jilbsu l-ixkora. Dik kienet U raw l-alla, xinti ovvjament bil-magic mushrooms. Fil-fatt inti xinti tħol ġol bażilika l-ewwel ħaġa li tara hija mandala. Ma qablux miegħi. Ħafna minn jaħseb li anka Ġesu kien jieħu daw psychedelics. Fattibli immensament. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Fejkonna. Ma nafx li kont ħanajdlek. Immaġina, inti ovvjament parti minn xogħlok huwa you're a public person. Jiena ma rridtix din. Fimt, ġifieri jiena m'iniex preparat għaliha, ma kontx preparat. U għadni sal-lum, ġifieri anka meta jistidnuni biex immur fuq xi programm tat-television, jekk pereżempju dejjem ngħid, alright, mela jien għandi l-kappell personali, ma mbagħad għandi l-kappell tal-organizzazzjoni u r-responsabilità, ġifieri ħafna drabi tkun għax għandi dik ir-responsabilità u jiena il-wiċċ li bil-mod il-mod ukoll qed nipprova nitlaq minn hemm għax ma tagħmel sens li jiena nkun il-wiċċ għax inkella nieqaf jiena jaqaf kollox. Tifhem qatt ma kienet dik lan tiegħi. So ma tantx jiena komdu, ġifieri anke biex ġejt out l-ansjetà li kolli li rrid nitkellem li pereżempju qatt ma rajt video tiegħi fuq xi programm tat-television li qatt mort. Qatt ġifieri qatt sal-lum u għalfejn taħseb li jiġi taraħ. Nibda jiena nħossni imbarazzat. Mhux għax qed nider, ma nafx, ma nħossniex komdu li ma nafx laqla, ma narax, għaddiet, ma jinteressanix. Ġili anka. Ġili qiegħtaw biex tagħmel servizz inti. Mhux għall-protagonist, mhux għax tuħu gost tarak. Qatt ma rajt li nifsi fuq speċjalment video, ritratt ġieli għax taraħ darba u jaqpa l-istess, ma video li rrodna nisma' leħni xatt weħlet lill-kelma jew xi ħaġa li stajta taħjar. M'għandix nambieħ, m'għandix valur ħanieħu jiena billi jkunu jafuni ħafna nies. Jiena personalment x'valur għandi. Inti le, imma l-organizzazzjoni tiegħek ħadd imma dik għalhekk mbagħad għandi r-responsabilità, fimt? Ġifieri dik ir-responsabilità nerfagħha għax ovvjament hija r-responsabilità tiegħi. Naħseb l-importanti li llum naħsbu f'dawn l-affarijiet li inti għandek responsabilità tal-pożizzjoni tiegħek u trid tiġġorra. Mhux biss li tidher u tmur u tippromovi, imma anke ir-responsabilità tax-xogħol ma impossibbli tkun perfett, ħadd mhu perfett, fimt? U n-nies iridu jifhmu li n-nies mhumiex perfetti. X'inhuma l-ikbar difetti tiegħek? Bħala bniedem tox mexa fejn tajt li naf li timmasturba l-ġrieda.
Fis-sens li meta tiġi bħala mexxej tal-organizzazzjoni, x'taħseb li xtaqta minn aħjar? Xtaqt nagħmel aħjar kieku kont mexxej tal-organizzazzjoni, bħala mexxej Inti tal-organizzazzjoni. bħala mexxej, li huma n-nuqqasijiet tiegħek? Ara, Għaxħadin għawek ninċensa biex ta' fej fallejt. Waħda mill-iktar affarijiet li nixtieq li kont aħjar kien fir-relazzjoni li nibni man-nies. Fimt? Ora, min-naħa tiegħi, għax ħafna nies isom saru jafuni bla ma saru jafuni. Fimt? Imma nixtieq li f'dawk 8 snin, 9 snin ma kontx biss moħħni f'dak li qed nagħmel. U ħafna nies jarawk bħala persuna mhux aċċessibbli, bħala persuna li ma tafx taqsam l-emozzjonijiet tiegħek, li kważi isek robot. Naħseb li dik hija waħda mill-affarijiet l-iktar li nemmen li stajt nara l-esperjenza b'mod iktar miftuħ milli biss magħluqa fuq dak li qed nagħmel. Dejjem provajt nagħmel li nista' kultant forsi iżejjed li nimxi bi prinċipji u valuri fir-responsabilità tiegħi bħala organizzazzjoni. Ġifieri meta konna nkunu l-Indja jew l-Kenja, ġifieri anke għax jixorbu Coca-Cola jew għax jieklu mit-town minflok immorru u jieklu mal-familja jew mill-iskola għax dak provdut, lajt panics kbar, fimt? Allura daw in-nies kienu jgħidu dak hemm mustram, fimt? Ovvjament fir-rwol tiegħi kienu jifhmu, imma xorta kien jkun ħafna iktar sabiħ kieku llum il-ġurnata krejt ħafna iktar konnessjonijiet ma' dawk in-nies kollha li ntqajt magħhom. Qed tifhem? Ġifieri daw l-aħħar Kien possibbli però li tagħmel dak ix-xogħol kollu u fl-istess ħin ma tkunx qisek fabbrika, ma tkunx qisek robot inti qed. Naħseb li kien ikun possibbli. Ovvjament l-iktar ħsieb tiegħi kien ikun iktar fuq il-proġett, ġifieri fuq il-relazzjoni li timbena bej il-komunità li qed naħdmu magħha u aħna jekk ikun hemm b'xi mod nuqqas ta' rispett, nuqqas ta' l-attitudni tal-volontira tkun ħażina li b'xi mod tista' taffettwa il-proġett, kien ikollu impatt ħażin il-proġett, impossibbli taħdem 12 sena ġol Kenja mal-istess komunità bil-konflitti li jkun hemm bla ma jkun hemm ċertu rispett bejn iż-żewġ gruppi. Fimt? Ġifieri, pereżempju aħna għandna policies ma tistax tixrob alkohol meta tkun hemmhekk. No way, inti x'tagħmel mela parti li għandek ħafna irġiel bil-problema ta' alkohol toqgħod iġġibla. U daw kollha affarijiet li l-volontira jaħdmu. Bil-problema ta' alkohol fil-Kenja, fil-Indja, mela kullimkien hemm daw il-problemi min huwa wieħed mill-iktar ngħidu hekk sustanza aċċessibbli u rħisa. Ġifieri għalija kienu importanti li kont dak iż-żmien kont naħseb li dan huwa l-mod kif jiena nista' nuri lill-volontira li isma' hawnhekk ġejna biex nagħmlu xi ħaġa serja. U min-naħa l-oħra nuri lill-komunitajiet li naħdmu magħhom li isma' aħna dejjem naħdmu bl-iktar mod rispettuż possibbli. Però nemmen li kien possibbli li nagħmel da u fl-istess ħin nibni iktar relazzjonijiet inkun iktar jiena nnifsi. In hindsight, ovvjament. U naħseb li kienet tgħinni ħafna wkoll fil-proċess tiegħi biex meta ġejt lura Malta, għax ma kontx inħossni li jiena distakkat, iżolat, u inti tinsix apparti mill-proġett, ġifieri kelli dak id-distakk u għandek element ieħor li inti jekk qed taqla biex tgħix, all right? Inti ma tistax tissoċjalizza, ġifieri jekk jiena sħabi jew xi grupp ta' nies qalu li l-grupp tal-volontari ħammorru niklu aħna nintaqgħu niklu. Jiena ma naffordjax imur nħallas 40 euro, 50 euro. Leġi apparti li kont qed inħossni iżolat, jiena ma kellix ir-risorsi biex nissoċjalizza għax is-soċjetà tal-lum. Kellek riżentiment li dawn in-nies li ma bdewx jifhmu jistidnu kallik laws biex ta' ma tafx li jien m'għandix flus. Le, laqqas xejn, anzi, fortunat ħafna li kelli ċertu ħbieb, għax ovvjament dejjem issib dawk in-nies li xin tkun inti hemm fuq kollha jibdew jersqu lejk u xin taqa' ftit jieħdu pass lura, normali. Però kien hemm grupp ta' ħbieb, għamilt ħbieb ġodda f'dak il-proċess
ġew nies li kont intqajt magħhom u resqu iktar viċin tiegħi. Kelli ħbieb antiki li resqu viċin tiegħi u nirringrazzja l-univers għara xi trid tuża inti. Inti spiritwali u Jiena spiritwali. Bad nitkellmu fuq ir-reliġjożità ta' Damjan. X'kun jomok inti ara issa toffendini x'inha nafek Damjan right to smile. Attard kun jomok. Ġifieri kelli ħbieb li sapportjawni u għandi ħbiebhom li ħafna li aħna neħdu gost imorru camping, neħdu gost issa għandi l-għalqa ġifieri għandi kull nhar ta' ħamis għandna open door policy li l-ħbieb min jrid jista' jaqbad u jiġi u nħobb nikkrea daw l-ispazji, fimt kemm jistgħu jkunu rekreazzjonali jew hekk fan, imma kif ukoll daw l-ispazji għalija importanti għax ġili jiġi persuna waħda u daw il-momenti jkunu fej nitkellmu fuq dak li għaddejjin minnhom. Fimt, ġifieri xindejt nirkupra personalment. Sir taħjar il-biċċa tax-xogħol li tiftaħ emozjonalment ma' Iva, ħafna sir taħjar għax ovvjament kelli bżonn nitgħallem daw l-affarijiet mort fit-tix l-ghajnuna li tatni insight u fetħit li naqra l-perspettiva tar-realtà. Ovvjament jiena bnidem li rrid naddatta. Però waħda mill-affarijiet li iktar li għenitni personalment kienet meta neħħejt il-karozza u bdejt nimxi nuża tal-linja jew ir-rota għalija fetħit li mentalment raġad ġalitni nħobb il-Malta għax fil-karozza kont minn ġo Babil għal ġo Babil u in between traffic, storbju, stress, issa f'daqqa waħda biex naqbad tal-linja mor il-pjazza, bdejt naqaf il-kazin, neħu kafe. F'daqqa waħda bdejt n-nota kemmu sabiħ. Ovvjament is-soċjoloġija nitni ħafna ġġalitni nħares l-affarijiet minn angli differenti għax jiena dħalt nagħmel degree issa fil-COVID ma kontx x'ismu għatmela issa l-moment. Dejjem kienet issa l-ħolma tiegħi li ngħix il-ħajja tal-università għax meta kont żgħar ma kellix l-opportunità. U ovvjament is-soċjoloġija għenitni nħares li d-dinja totalment. Allura f'daqqa waħda jiena kull pass li nagħmel isni qiegħed bħal Franġiskani tas-Sisi, isni qiegħed bil-mushrooms, fimt bdejt. Tajnija, itfaħħa fuq il-Wikipedia, għara xerlik. Bdejt napprezza, però fl-istess ħin ukoll bdejt narġa' nidħol ġo element soċjali, aċċessibilità. Li nibda nara l-bankina, nara anzjan ma jistax jimxi fuq il-bankina għax hemm it-toqob jew hemm iż-żibel. Bdejt ninnota l-karozzi kemm huma. Fejn ġejja din is-sensittività għal bżonn ta' ġustizzja soċjali? Ara, ovvjament nista' noqgħod immur lura u ngħidlek, però mor lura. Ara, jiena mort ġo skola privata li jiddispjaċini St. Edwards, għaw naqlawlhom ħafna ħajta St. Edwards. Jiddispjaċini naqra għal ommi u missieri għax kull meta ngħidilhom hekk tweġġaħħom għax għamlu sagrifiċċji kbar. U nemmen li swiet għax kieku minix qiegħed hawn illum kieku ma mort St. Edwards. Għandna Edward jiena u fejn dak. Kont intqajt ma l-element ta' privileġġ. Ġifieri hemmhekk ma kontx konxju, imma hemmhekk kont f'ambjent ta' privileġġ. Apparti li meta kont hemmhekk jiena ġifieri kelli 12-13 sena, kont nilab mal-ħibs, ġili kont captain mal-ħibs, ġili kont man-nazzjonal u mbagħad mat-tim tal-iskola ma jażlunix għax l-tim tal-iskola kollha mill-Melita, St. Andrews u Sliema. Dak iż-żmien ma kontx nara dik il-ħaġa. Ma kienx kiddek? Le dak iż-żmien kont ngħid minix tajjeb biżejjed. M'intix tajjeb biżejjed ikkelek man-nazzjonali. Hija under 12 u dak iż-żmien. U mbagħad ma kontx Ronaldo ta' ġifieri, ma kontx kapaċi biżejjed biex tilab captain tal-ħibs u tilab man-nazzjonali. U apparti minn hekk, kull meta konna nilagħbu kontra daw it-timijiet, konna nifqgħu għax ħlif il-Belt u l-Furjana ma kien hemmx dak iż-żmien. Is-Sliema kienu tajbin, dak iż-żmien kellhom naqra l-Michael Mifsud. Ukoll kienu pereżempju xi darbtej tawni warnings għax nitkellem bil-Malti mentri jiena ġej minn Santa Lucia. Fimt? U hemmhekk kulħadd ġej minn Madlina u hekk konna xi 4-5 nitkellmu bil-Malti u naqra ngħidu hekk iktar nitkellmu bil-Malti. U mis-Sawt. Tinsiex għax aħna konna ftit minn Santa Lucia u ħafna kienu minn dawk l-areas. Imma, ħbieb għamilt, jiena bniedem li rari ikolli disgwiti, ikolli, ma
mhux se noqgħod ngħid għax dak hekk u meta kont l-iskola kelli esperjenza tajba ġifier qatt ma ġejt bullied jew affarijiet hekk, fimt Ma kienux ġalluk tħossok esklus għajr daw l-episodji Xej. Issa llum il-ġurnata, mhux issa ma meta tallimt iktar fuq daw l-affarijiet. Mbagħad bdejt naħdem u fl-2005 kont dak iż-żmien kien kulħadd sejjer Thailand, kulħadd Thailand. U jiena dejjem ma nafx il-għala, ma dejjem orrejt tistra kulħadd sejjer Thailand qed ħansib posti oħor. U fittix fuq il-mappa u Thailand kienet hawn u mort hawnhekk għad Kuba, bomba. Qed għid passaġġ għal Kuba u mort Kuba. U hemmhekk kont ġab bdejt isni taf inti naħdem ġo settur privat, ma kont kelli xogħol tal-ġen, kont naħdem insifer il-ħin kollu mal-kumpaniji tal-sports, ġifieri. X'koltan, x'kien ix-xogħol? Jiena kont ġifieri ta' 18-il sena dħalt mad-direttur ta' hemmhekk ta' Team Sport, nagħmillu riklama x'ħaqqu. Għandna conflicting sponsors ma' Team Sport, l-Urban Jungle jgħinu ħafna. Daw ta' Darmanin u ta' Darmanin. U tal-limt ħafna minn għandhom u konna jiena u l-direttur liħor kien it-tifel tagħhom kien għadu żgħir. U daw tawna proġett, kellu l-proġettu li jiftaħ dal-sport shop. U li fil-bidu kont ħankun l-espert ta' żraben tal-ġiri. Dak iż-żmien ma kienawx il-kultura li hawn illum. U kont mort għamilt xi xahar sqallija nitgħallem fuq kif jagħmlu żraben u kif x'għandu minn ġewwa. Però mbagħad għamilt ta' xahar snin hemmhekk u kbirna ġifieri konna nisponsorjaw lil clubs, iddiżinjajna u krejajna l-kit ta' Malta li labna kontri fit-Turkija, ġifieri kont nitla nara l-lob kollha VIPs, ġifieri kelli esperjenza tal-ġen u tal-limt ħafna. U meta nħares lura vera kienet esperjenza sabiħa, ma mbagħad kelli dix-xewqa l-insifer u għad ġitni opportunità nagħmel xahar u xi ħaġa u mort Kuba. U hemmhekk isni dħalt naqra iktar fl-element tal-revoluzzjoni, tal-komuniżmu, soċjaliżmu, l-imperjaliżmu, isni dħalt iktar fih is-suġġett għax jiena nħobb nmur x'imkien. Inti hekk tħossok li inti komunist? Jiddependi u għax l-lum komunist, jekk komunist u għax ħadd li jemmen li hemm bżonn bidla radikali. Ma bidla radikali tista' tkun ħafna affarijiet kollha nilbsu trinkini għal noħorġu ma nħossniex jiena bħalma tlek diffiċli taqbadni taħt kappa waħda, però mhux komunist, forsi iktar għandi prinċipji soċjalisti, fimt ġifieri fejn nemmen li s-soċjetà għandha tkun iktar igwali fej dawk li qegħdin naqra iktar lura għandna nagħtu prioritajiet li huma jekk dawk huma elementi soċjalisti mela jiena soċjalist. Imma ma nħobbx noqgħod ngħid jiena soċjalistu hekk. Jew komunist jew okej. Insaqsjax pers li għad li isek qabditek din l-ispirtu ta' komuniżmu, revoluzzjoni. Kont qiegħed Kuba u jiena inħobb nitgħallem fuq il-kultura u l-istorja tal-pajjiż li nkun fih biex nifhem lin-nies iktar. Però meta kont hemm waħda mill-iktar affarijiet li kienet laqtitni kienet l-istorja ta' Che Guevara. Li Che Guevara mhux meta mar Kuba, imma x'ġara qabel li ma kontx nafa fej dak kienet jistudja biex jisir tabib. Ħabib tiegħu qallu tlaqna ġirja bil-mutur ma' pajjiżi fis-Sud Amerika. U da qabad għall-ommu l-missieru kellu tfadallu l-aħħar semester li ħajitlaq u mar jagħmel dal-vjaġġ. U meta kellu dal-vjaġġ intaqa' mar-realtà tal-ħajja, beda jintaqa' mal-inġustizzja, beda jintaqa' mal-esperjenzi tan-nies u bidlitu. U meta Damjan. Ngħidu hekk fis-sens u meta ġi lura iddeċida li hija x'kesaħ li jekk skużani u dejjaqni kafe kisaħ. Il-karbon footprint ta' din it-tazza kafe. Il-motor kien jismu tiftakar? Patna naqra għajdli inti għax rajtu Poderosa. U għalija kienet dik l-element li dal-persuna id-deċieda li jitlaq il-privileġġ tiegħu, ma kienx sinjur, ma kien tabib li kellu edukazzjoni. Kien ħajsir tabib. Ma kienx tabib. Kien spiċċaħ x'ismu, kienet jistudja xu kellu xi problema fil-azma.
U għalija kienet hekk vera xi ħaġa li impattatni, skoprejt il-ktieb tal-Motorcycle Diaries u l-film, il-ktieb ovvjament aħjar, però l-film ukoll sabiħ twil u bl-Ispanjol għax ovvjament mbagħad kien hemm momenti fejn kont qed nistudja l-Ispanjol meta kont mort is-South America. U dak l-element li xin wasalt lura wara xahar u ġimgħa l-ewwel ħaġa li kienu qalu li titħajjarx terġa' tmur għal żmien twil u dik għalija kienet il-kumpanija li kont taħdem magħha. Mhux hekk bl-ebda intenzjoni ħażina, fimt, imma jiena għandi 27-28 sena, jiena ħanqod nillimita ruħi x'nagħmel minn daw l-affarijiet u baqgħet naqra kont isni ta' finti hemmhekk moħħi beda sejjer u rajt. U fl-aħħar mill-aħħar iddeċidejt li nitlaq ma kienx faċli għax kont vera kuntent, kont qed naħdem ma' nies li huma eċċezzjonali, fimt, ġifieri kont isni parti mill-familja tista' tgħid, fimt, ġifieri allura kienet diffiċli mmur u ngħidilhom ħanieqaf. U waqaft u mbagħad minn hemmhekk kelli l-intenzjoni li mmur nagħmel vjaġġ twil imma bdejt xogħol ieħor għax ħabib tiegħi kont rid naħdem biex naqla ftit flus fis-sajf biex insifer u spiċċajt dħalt f'relazzjoni u biddilt il-pjanijiet. U ovvjament meta tbiddel il-pjanijiet tiegħek minħabba pereżempju relazzjoni naħseb li dejjem importanti tara xi trid inti u tipprova li fimt mhux titlef l-opportunitajiet tiegħek u tiddevja minn dak li speċjalment f'mument fejn kont tlaq xogħol bħal dak biex xismu. Għamilt pajt Malta un batra ġaw offrew li xogħol xi kumpanija ta' daw il-Norveġiżi Daniżi Fly Gaming biex niftħilhom għax kien kellhom bar famuż. Hemmhekk so kellu l-kumpanija tagħhom u rġajt ħalġu element corporate kważi għara x'kont CEO. U ma flaħċ iktar nisma bil-miljoni u nixorbu l-birra u nitkellmu fuq il-miljoni u nixorbu l-birra. Jena mġdi l-ambjenti għaj. U tlajt il-Kenja. U minn hemmhekk ġitni l-idea u dik il-ħsieb ta' Motorcycle Diaries kien l-ispirazzjoni tiegħi biex imur nagħmel vjaġġ is-South America biex nitgħallem. Għax jiena kont ħanidħol ġo settur fejn qed niddilja ma' Ġiet kont deċiż dal-punt li ħatidħol fis-settur xinġejt mill-Kenja, Iva. Xinġejt mill-Kenja u ndonajt li rrit niftaħ NGO, għat jina musanat niftaħ NGO biex xismu, unbat biex bħal speċi niftaħ NGO, sena għamel jina kif ħanġib in-nies. Fim tal-għat, tisma din, mux bis madija, jiena rrit nibda, jiena għatlek il-biraħ, waħda mill-iktar quotes, mux favorita tijaj, favoriti, ma li laqtitni be the change you want to see in the world. Grazzi tal-li tissegwi konverzazzjoni tiegħi u ta' Damjan. Nixtieq nirringrazzja lill-sponsors illi jgħinuna biex inkunu nistgħu nagħmlu dan il-proġett. Dawn l-sponsors huma il-Browns, il-Maple, li CRM li magħhom għamilna ser ta' dokumentari dwar l-Unjoni Ewropea, l-ISS, Apex Media, grazzi l-Garmin, E-Cabs, Kutriko, Stretup, inta pjaċir. U nfakkarkom, jekk għandkom xi xorta ta' ristorant jew xi bar, weċ minn daw, u mankomx l-istretta stokjat ma nafxet tamlu bl-impriża ta'kom u għal-daqsant jekk intom tifrekwentaw xi bar li mandux l-istretta u d-dejjaqom għajdnom, isma stretta għandek? Mandekx, kif mandek stretta? Stretta għandek, kull darba li tidħollem ġew. Insomma, grazzi wkoll il-Go Talkis, isma apparti ċejt, jekk għandek xi bar xi restaurant, kellimna u qablek ma ġannina. Grazzi lil-Go li magħhom ovvjament namlu il-każin fuq Go TV Talkis Channel 100, wellbees.mt u għal-post fejjena nġib ix-xija 998-664-25 biex jina nordna ix-xija tal-laħam. Derek Meets. Grazzi, da kollox. Patreon.com/ġomma li jek tixtiequ u tkunu ta' appoġġ għal dan il-proġett li huwa qalbna ferm. Ħankomplu sajjena u Damjan Attard. Jina n-nut li ħan najt l-nies isma ejja għamlu xi ħaġa jekk ma nkunx jiena li nibda u li nuri il-determinazzjoni tiegħi. So l-ewwel kien li rrid nitgħallem jiena rrid immur ngħix xahar ġo orfanotrofju ma' tfal morda bl-HIV kelli ħsieb jiena ħammur daw nista' nieħu l-HIV ġiri jien kont bat mort hemmhekk tallimt li għallmuni l-Ispanjol daw it-tfal ġifieri kont l-ewwel volontier kombinazzjoni milux batuli u forsi xi darba narġgħu nibdew naħdmu magħhom daw l-organizzazzjoni. U għamil ċar tallimt l-Ispanjol magħhom, ġifieri kont nifhem għax
it-tfajla Spanjola li kelli dak iż-żmien. Ra kont nifhem l-Ispanjol ma nkontx nitkellmu u mal-kbar kont nistħi mhux semmur noqgħod nitkellem mad-direttur jew mal-manager jew mal-carer bl-Ispanjol għax daw ejja ħanaħdmu. Imma t-tfal kont inqatta' ġranet u ħafna ħin magħhom u kien hemm erba' u kienu jinfaqgħu bid-daħ, ġifieri kull meta nitkellem bl-Ispanjol jitħu, imma jkomplu u jalmuni. U spiċċajt nista' nitkellem, fimtu llum il-ġurnata nitkellem l-Ispanjol grazzi għal dak ix-xahar li qattajt magħhom. U għamilt vjaġġ, ġifieri għamilt l-Ekwador, dħalt iċ-Ċile u dejjem naħdem ġo proġett soċjali, ġifieri wieħed minnhom kien li un teċo para mi pajjiż jismu ġifieri u xogħolna kien f'4 ijiem inħallsu xi $150 għal proġett u nitilgħu kollha fil-favelas ngħixu ġo skola u nkunu teams. U kull filgħodu nitilqu u morru ġo din id-dar. U aħna kellna wieħed u da suppost qabel naslu aħna jiklirja l-art biex aħna niġu nibnu. Aħna morna hemm u da ma sibna xejn lest u laqas huma kien hemm. U bdejna innatfu għax inti tibdaw dak kellu ġifieri xi metru nofs żibel jgħix fuqu. Bil-saqaf, kont ħanajlek isuwa, imma bil-biċrat ta' zibel, għax-xita u hekk, u għamilna ġurnata, naħdmu, da ma rajniex aħna, u taf inti, aħna u nizlin lura, apparti z-zibel li kien hemm mhux xogħol ħadna żejn, aħna u nizlin lura bdejna naraw il-grupp liħor ġabdew jibnu l-istruttura, l-oħrajn bil-familja li qed jgħinu magħhom, u aħna dittila naqra rabja, fimt morna xil-10 u nofs ta' bil-lejl tasal l-iskola, tiekol, torqod u fil-5 ta' filgħodu jarġgħu jċempulek tabbi u tarġa' titla'. U l-għada tfaċċa xil-10 ta' filgħodu, kulħadd kellu dik in-naqra rabja u l-leader tagħna għalilna issa nieħdu lunch flimkien u nsaqsuh. U niftakar ntfajna bil-qiegħda, konna żibel blajja u bil-ħmiġ li ġbarna ġifieri kellu żibel u daġi u ntefa' bil-qiegħda u dil-coordinator għaltlu inti taf li suppost tettejna għaltlu għal xiex m'għandekx dal-interess. Fimt il-proċess kien li inti tipparteċipa magħna ħalli jkollok ownership. U da f'daqqa waħda għalla jiena ħajti spiċċat. U taf inti dak il-ħin kollha l-5 konna naħseb ma nafx kemm konna fit-tim nħarsu. Inna jiena d-dar mhux għalija għallinna mhux ma rridix imma għallinna sente ilu kont triqet mal-familja tiegħi ma' tfal u jiġi xi ħadd jħabbab il-bib. U jiena ftaħt u kien hemm waħed bil-balaklava u beda jgħid it-tifel tal-isem tiegħi aw isem it-tifel tiegħi. U jiena tlu mhux qiegħed. Għalli telaq għallinna u 15 u liġi xewk għax kienet moment fejn kellha rabja u mbagħad tifhem in-nies u għalhekk dik kienet tal-lima kbira li ma tiġġudikax u tistenna. U għallinna 10 minuti wara nisma' tuf tuf tuf. Għallinna jiġi t-tifel xi ftit minuti wara kollu dem battu fidi ngħajjat xi ħadd mutur biex joħodni l-isptar u t-tifel mitfidi. Għallu spiċċajt jiena għal minn dakinhar jiena m'għandix għalfejn ngħix. Ftit wara tiġi l-mara tiegħu laqas konna nafu li għandu mara b'tifla għaltinna jiena miegħu kont ngħix u jiena tinħallas għax hu jrid joħroġ $150 ukoll. Ġifieri kulħadd mill-tim joħroġ $150 u l-familja torqa jiena ħallasdilu għax nixtieq niġi ngħix miegħu. Għaltinna ma minn meta miet it-tifel da spiċċa ma jaħdimx, ma jagħmel xejn. Il-ħin kollu jieħu kien nisu kultant fuq xi droga u l-unika xogħol li kien jagħmel ikun hemm xi ħadd ikollu żibel jitħallas biex jiġbru jitfgħu id-dar tiegħu stess għalt li kellna noħorġu. Fimt? U daw kienu esperjenzi li jagħmlu kumli, li jagħmluk tifhem iktar ir-realtà tan-nies minflok tiġġudika, fimt għax jiena l-ewwel jiena ma' it-tim ma' jiena l-ewwel ġurnata rabja kelli. Ma għattik stort li tkun inkazzat imma tifhem li l-ambjent li qed taħdem fuq u da mhux qed nipprova nintaqa' ma' xi ħadd li għandu ħajja jiena kont suppost naf li sejjer naħdem ma' xi ħadd li għandu bżonn l-għajnuna. Fimt? U tifhem dejjem ir-realtà tal-persuna qabel tiġġudika. Fimt? U da l-esperjenza għalija kienet tal-vjaġġ tas-South America kienet importanti ħafna. Baġġejt lura, tlajna l-Kenja u minn dak l-ewwel darba konna xi
12 ruħ b'kollox, 2 gruppi. U minn dak il-ġurnata, kien hemm modell li kien jaħdem. U tu kelli l-enerġija ġifri ġejt f'Diċembru, f'Settembru, għamilt ftit xhur naħdem għax imbagħad kont naħdem postijiet differenti biex naqla l-flus u nkun nista' u tlajt l-Indja. Kelli slot f'April u batt u bukjajt jiena u qed niċċekkja. U wasalt Mumbai, sħana kienet xi fuq l-40 l-qas iċċekkjajt jiena x'tempa. U kelli 3 options, kelli Bihar, kelli xi post nsejt x'isimhom żewġ Kerala u post ieħor. U għamilt ir-riċerka hemm għax ma kellix ċans tikont xogħol u mort train station għalli Bihar għandek 36 hours train, hawnhekk 6 u 8. U mort insaqsi għattilhom isma' daw x'tajduli u kulħadd tmurx Bihar, però kien tani kuntatt waħda Spanjola li kienet telat semat b'xi proġett u kelli kuntatt dak iż-żmien l-Indja aktar minn hawn ma kien hemmx aċċess għall-internet, ma neħu l-kafè għax ġibsa. Ma kellhomx l-internet bħallum jew telefons bħallum kienu għadhom naqra ma kellhomx aċċess speċjalment ġodda l-postijiet. Alla ddeċidejt li mmur Bihar għax kulħadd beda jgħid li Bihar perikolus, Bihar għandek il-loka station, għandek ħafna kriminali. Għalfej għażilt Bihar? Għax jekk jiena sejjer nagħmel proġett soċjali u qed infittex proġetti li nemmen li hemm bżonn, naħseb hemm ma kienx hemm proġetti soċjali li tħossib Kerala. Tipo għalfej bil-fors kellek tmur god level, ma stajx tmur tipo beginner intermediate. Ma ngħidu hekk, taf inti kultant id-deċiżjonijiet tieħodhom fuq dawn l-affarijiet u kienet deċiżjoni tajba. Għax tlajt niftakar bat-train. Iġbetna għal-Mike lejk qed jgħiduli. Bat-train u niftakar għamilt 40 sija ma mpejjeb sigaretti jiena pereżempju, fimtax ma kontx naf kif taħdem għad musa noqgħod. U niftakar wasal ġoda l-post u ġew naħseb kien hemm xi 30 daw ta' tuk-tuks. Bodgaja jiena, please, ħalluni ili 40 sija, ma nafx min ġej għalija, ma nafx fix-ħin għax kelli d-delay. Tlhom tuni ċans u da kien hemm xi 10 jistennew biex jismu għamilu hekk u ġie wieħed għalli u kif ħajamil għatlu, please. Għalli no, għalli bodgaja, għatlu yes, għalli drendra, dal-person li kellin ta' għatlu yes. U mort. U ma konċ naf li dan huwa l-post ukoll fej il-Buddha sab l-enlightenment, so kien hemm element spirituali kbir f'ġoda l-post, ġiri post mhux qed post bażiku ma kien hemm element spirituali qawwi immensament ġodda l-post. Għandet ngħidu dawn huma l-iktar nies, waħda mill-iktar castes baxxi fl-Indja, però huwa wkoll il-post fej Buddha taħt dik is-siġra sar il-Buddha mill-prinċep bin Siddhartha. Siddhartha li sar il-Buddha. Dik mhux misconception, dik hija l-istorja. Prinċep u mar jagħmel vjaġġ ukoll fir-realtà dak. Kif spiċċa biex l-iktar post li huwa għaddis għal-Buddizmu huwa wkoll l-istess post fej joqogħdu l-iktar kast baxxa tal-Indja. Għax l-Indja Hindu. Ngħidu hekk fil-verità anke l-Buddizmu ħareġ mill-Hindu. Il-Buddha qatt ma xtaq reliġjon, statwi u rappreżentanti tiegħu, anzi il-Buddha kien isu ribel li ma ridhomx joqogħdu jidolizzaw lill-statwi għall-lat oħra mhux lilu, fimt? U mbagħad spiċċaw għamlu reliġjon fuq. Ma anyway. U kien hemm tajt ma dal-persuna vera diffiċli biex taħdem miegħu għax kellu viżjoni u kellu kellu viżjoni vera sabiħa u modell ta' kif rid jibni dil-iskola vera tajba. X'kien hemm diffiċli dwaru? Over the years il-karattru kellu naqra problema ta' l-alkohol kultant, allura kien joqgħod jiċempilli u jrid is-support, allura inti għandek dak l-istress kollu, għandek proġett, għandek in-nies hemmhekk u fil-għaxija għandu daw il-problemi, allura kien jaqa' kollox naqra fija, mela jiena nipprova nżomm dil-professjonalità kollha u s-serjetà u dak kien jiskeru jċempillek. Jiskeru ma kellu hemmhekk ma kellhomx biex tixtri l-alkohol trid tmur ġo post partikolari u allura jieħu birra jew tnejn li fismu. He was very emotional u koll, ġuri, mux għax kellu problema, kien jisir naqra emotional kultant, kellu rasu ħafna ibsa, fimtu jrid l-affarijiet bħal speċi
our way, so kultant kienet naqra diffiċli namlu l-element tagħna, però il-viżjoni li kellu għal-proġett kien straordinarju, tallimt ħafna miegħu u llum il-ġurnata rnexxilna flimkien ħafna minna mill-viżjoni tiegħu. X'kien jismu da raġel? Direndra. U xeta kellu ġviri, tampare? Xi sentej ikbar minni kien. Ok. U tajt miegħu insomma da Direndra. Miegħu niftakar kellu xarum 10 u kienet għadha kif tmut il-mama tiegħu dak iż-żmien. U kull ma għamel għax kien karattru naqra hekk, kull ma għamilna meeting wieħed u mbagħad qatt noqgħod indur il-villaġġi u fejjem l-iskola u hekk. U ħadni ġol maħabodi, ntfajna hemmhekk u kellimna u niftakar. Il-maħabbodi x'inhu? Fej il-tempju fej mis-siġra tal-Budda x'ismu ġudan huwa ħlift kull ma tara monks, kulħadd jitlob huwa post powerful ħafna ġivrina taf għatlek minix xi bniedem reliġjuż, spiritwali u għandi rispett ħafna fuq l-importanza tar-reliġjon, imma mhux xi wieħed li u speċjalment Buddist, imma vera ħassejt dik l-enerġija. U poġġejna għamilna nofsija nitkellmu u dak kien f'April. U inti tinsiex, inti qed tieħu commitment ma' xi ħadd li da bil-kemm għandi kuntatt miegħu li jiena ħammur lura Malta, inġib in-nies jibbukjaw flights, fimt, Jaqdu train ta' 40 sija. U jiena kont naddihom minn din l-esperjenza. Il-Ryanair ma jmurx. Kien hemm flights setgħu jaslu f'satej ma kontx inħallihom, jridu jgħaddu bit-trejn għax it-trejn hija l-aqwa preparazzjoni għal dak li ħajsibu l-Indja. Jekk inti m'intix lest li tagħmel din l-esperjenza ta' trejn, it-tallim tagħha, x'ismu, apparti kienet tejni, fim ta' kienu jiġu hemmhekk. L-esperjenzi x'ismu, u kollha kien hemm min kien jiġifieri x'inhi sir jaf li kien hemm flight, kien joffendini hu, fil-sens. Però wara ħafna minnhom dak li esperjenzaw fit-train, dak li talmu li fehmu fit-train, jien nifisa, da Direndra kien jgħidilhom, għax kont ngħidlu kien jgħidilhom, the train prepares you for India because India is full of inspiration and frustration. And the train will help you understand India. Fimt? U daw kienu ovvjament għalija kienet tajba x'kienu jagħmlu xi 40 sija bid-delays, il-frustrazzjoni li kienu jkollhom, mbagħad jaslu hemmhekk u jaraw kollox perfett il-ġenna, fimt? Allura l-akkomodazzjoni kienet tkun bażika, fimt? U kienu jisalluli meta jsiru jafu li bit-train, imma kienet parti jekk m'intix lest li tagħmel it-train, le, u ġifieri ma kienx tkun faċli. Kemm kien hemm nies li eventwalment għamluh dal-perkors? L-Indja? Eħda li nizlu. L-Indja naħseb jekk nikkalkulaw li għax peress li kont jekk jiena kont nkun coordinator l-Indja għax qabel jiena kont il-koordinatur ma konna nittrejnjaw u nippreparaw lill-organizzazzjonijiet li naħdmu magħhom li eventwalment huma jkunu l-koordinaturi m'għandix għalfejn noqgħod inħallas flight tul dak il-kost kollu biex inkun hemm. Ma ovvjament trid iż-żmien biex jifhmu differenzi kulturali u l-bżonnijiet tagħna tagħhom. Ġifieri għamilna 5 snin. U kien ikonna su 30, 150-200 ruħ ġili. Xumbat kien hemm proġett ta' Vocational Training Center għan-nisa, allura ġew xi artisti jgħalmuhom kif tiddiżinja, kif tikkrea design u affarijiet hekk, fimt. Ġifieri naħseb kien hemm xi 200 l-Indja jekk mhux iktar, fimt li ġew minn Malta. Ekku Malta għamlu dik it-train u l-ġifieri kemm bieħ. Malta fejn mor Dubai? Le, ġalment fil-bidunet kien ikun hemm l-Egypter, u mbagħad inqalet l-Spring Uprising u daħal it-Turkish Airlines minn flok, allura ħafna drabi minn Istanbul ngħaddu. U ġifieri ħaġa sabiħa wkoll hija li il-volontira u l-volontarjat huma l-aqwa public diplomats tal-pajjiż. Jista' jmur il-Ministru tal-Affarijiet Barranin ma' kwalinkwa businessman li jeżisti ġew Malta u ma jagħmilx ir-relazzjonijiet li jagħmlu l-volontira. Mhux tagħna biss ma nista' jekk tmur Varanasi li huwa post ġol-Indja vera fejn jmorru ħafna nies, hemm areas jekk tgħidilhom hemm Malta, kulħadd jaf b'Malta, hemm min jitkellem bil-Malti, bħal Kenja pereżempju, bieħar għax nikkreaw relazzjoni hemmhekk, għandek ammont ta' nies jikkreaw relazzjoni, jiena kont dejjem ma nħallihomx jmorru ġo daw. Kif iħarsu lejkom dawn in-nies li ovvjament għandhom sfond soċjali li huwa diffiċli, jarawkom ġejjin biex
kif taħseb li jisukom? X'kienu jaħsbu dwarkom? Għanajdwek, aħna għatma konna intkom u aħna, ġifri aħna dejjem provajna minna l-lista li nkunu u għal ġanka per eżempju xjon fuq xieċtru ġifri meta jaraw. Ġili per eżempju ikunu abbużivi, jallu da abjad da għandu stralira. Ħana, tipo jipruvaw, ġili kellek esperienza fi xaħt jipruva jaħdmek per eżempju? Li kollem xaħti użgur li kunem, ġifri għandek ħafna inti trittoqot sabajnek għalik konna ħoda b'serjeta kbira jena, fimtax inti trittoqot b'sabajnek bħal kwalinkwa ħaġa taħdem Malta taħdem hemm. Fimtu inti tinsix li qed taħdem f'ambjent kulturali differenti ma nisma tafhomx, għalhekk importanti li tibni relazzjoni. Fimti ġiviri, se kollox, u inti importanti għalija li nkun naf, per eżempju, kultant mux persona li jaħdmek, imma jena naħseb minn qabel, per eżempju, jena naf li jek tmur is-suq, jiktiblek karta rċevuta, issa karta tista' tiktiba kif trid. Allora jena naf li jotmur tixtri fi ximkien li joħroġlok fiskil receipt, jew xej. Ġifri, hemm affarijiet li inti mill-esperjenza għalhekk importanti li tkun taf il-kultura, s-sistema tal-pajjiż minn lat li għandi bżonn inkunna nafa jiena, però wkoll ovvjament tintaqa' ma' nies ġalment meta titlob servizzi, fehmti ma' once li tkun taf u jkollok il-xaħat lokali miegħek li jkunu jafu ħafna drabi taqbadhom, fimt? Imma li jkollok problemi per eżempju ġili nkunu għax aħna dejjem nużaw in-nies lokali, fimt? Ġifieri jekk ħanibnu, jekk ħanamlu nużaw in-nies lokali u ġalment jitħallsu tihom xi ħaġa żgħar. Per eżempju kien ikun hemm ħaddiema li ma jiġunix jagħmlu xi jumejn ma jiġux u jkun għadu kif tagħhom il-flus. Jgħid li għax daw kellhom il-flus u issa ma narawhomx. U daw frustrazzjoni għalina, per eżempju, speċjalment tal-volontarjat, xina kont nifhem. Ma daw fis-sens hekk taħdem is-sistema, hekk ma tistax tippretendi li inti ġibhom jaħdmu. Suppost taf li taħdem hekk is-sistema. Iva, m'hemmhekk naqra iktar laxka, mhux laxka ma qed taħdem ma' nies li pereżempju kien ikollna ħaddiema li ġieli jgħidli kien pereżempju jkun hemm minnhom jitihom xi ħaġa żgħira, ġifieri xi 50 cents. Ngħidlu għal xi qed tittihom il-flus. U jgħid li kont nirrabja jiena, per eżempju, kien hemm każ niftakaratlu xi qed tittihom il-flus biex jixtru xi xorbu. Għalli isma' għalli dal-ħin jannar. Għalli dawn in-nies taf, għalli nqasmulhom il-kutri, għalli hemm minnhom laqas għandhom saqaf sew. Għalli l-irġiel biex jirnexxilhom jorqdu biex iqumu kmieni, jieħdu naqra grokk biex jorqdu. Imħabba l-kesħa. Issa, jiena nista' ngħid, ovvjament kien jgħid li isma' di 50 cents u mhux qed noħodhom il-flus tiegħek, imma jien kont nirrabja ngħidlu tittihom il-flus. U daw huma affarijiet li kultant, ġifieri inti meta tmexxi proġett trid tkun taf il-local context. U qed taħdem mhux qed taħdem ma' nies li huma ġejjin b'xi kumpanija bil-branding u x'ismu daw huma nies li qed ifittxu xogħlijiet ta' kuljum u l-prijorità tagħhom huwa li jsibu dak ix-xogħol ta' kuljum, fimt? Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klijenti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. Jinteressani wkoll nifhem mill-punto di vista li jiena ġratli. Jekk kontx tirromantiċizza lil nies li huma żvantaġġati u mbagħad speċta fimt li jisma' daw bnedmin daqs kulħadd speċta. F'liema sens nirromantiċizza. Per eżempju, jiena ntik l-eżempju bija. Jiena meta mort tagħmel xi sentejn 3 snin naħdem l-open centers ma' l-immigranti u hekk, kelli din il-percezzjoni kważi fabulari illi minħabba li huma Afrikani huma x-xempju ta' tjubija għax daw ġew oppressati u bħala konsegwenza speċa dawn ma jistgħu jagħmlu xejn ħażin. Mbagħad ovvjament mort naħdem magħhom u sir taf li daw għandhom l-istess ħtiġijiet tiegħi, l-istess proklifità għad-nubiet li għandi jiena, l-istess xewqiet tiegħi, ġifieri kien hemm minnhom darba minnhom jien għamilt ħabta. Maħx suppost najdu maħna. Ġiri daw, s-soma li jiklu li għajdu la-ċat. Jien kont naħseb l-unika Malti dak iż-żmien li kien jikol il-ċat. Kont nintefa' magħhom, konna nilbsu dublet, għandna nilbsu, nagħmlu ir-ritwal kollu, u mbagħad noqogħdu niklu ċat. Suppost jiena l-care worker tagħhom sewa. U waqt li qed nagħmlu dal-proċess, pereżempju kien jgħidu li tipo daw kienu Musulmani. Ċat jew kat?
Each, u maċċati għaddu, KH. U daw kienu speċa jisħnu, għalla, mux kolla, ma kienx tnejt li ta' jisħnu, għax naqra euforik, jisa l-amfetamina speċta, ma mux daqsek b'saxħet ġvi. U kienu jgħidu take me to gżira, kienu jgħamlu li take me to gżira. U daf li tipo mal-ġurnata u mal-pija tal-ġimma u meta ma jkunux fuq iċ-ċat, ikunu tipo juruk il-persona, mbagħad once li jieħdu ċat, jibda jgħidu lek I haven't fucked l-aħħar lek xejt waħda fis-Sahara, il-bajt Attard spiex, jibda jgħidu lek kollox spiex. U tibda tirrealizza li daw bnedmin, daqsi. Ma nafx kellekx l-esperjenza? Le, għax jiena dejjem kont narhom bħala mod ta' xogħol, ġifieri jiena kont impoġġi bil-qiegħda ħdejhom nara x'inhuma l-interessi tiegħi li jiena isma' irrid li tagħmel xogħol tajjeb li nkunu accountable u kont nitrattom isniet nittrattaw ġifieri kont niġġieled, ġifieri jkolli l-argumenti, ġifieri qatt ma kelli mal-volontira iva, x'il-volontira kien hemm isu approach differenti li huma jġibu magħhom daw l-stereotypes u l-prejudice u importanti li tindirizzhom u li titkellem u li tisma' tfehmhom x'inhu huma l-bżonnijiet tagħhom. Però magħhom jiena kont nilbes żewġ tick people, jiena koordinatur tal-volontira u qed nara x'inhu huma l-interessi tal-volontira u xi jridu jieħdu minn din l-esperjenza bla ma jiġuni joqogħdu jgħidu li ħafna daw il-kummenti kont nirrabja jekk jgħaddi xi kumment li huwa xi ftit hekk ta' stereotype jiġri kien ikolli u. Pereżempju? Jien naf kemm huma żenin pereżempju ma kontx naħmilha xi kumment hekk, fimt għax għalija m'intix qed tifhem ir-realtà jew jiġu jgħidulek imma jidhru rajt hawnhekk. Żgur inti ġej tal-tliet ġimgħat hawnhekk m'għandek bżonn tagħmel xejn, fimt? Ġifieri allura kont nindirizzaw għalhekk kienu ġieli jarawni bħala stramp għax l-disciplina. Imma mbagħad min naħa l-oħra hemmhekk jiena kont qed nirrappreżenta l-organizzazzjoni tiegħi, qed nirrappreżenta l-flus li qed niġbor mingħand in-nies mill-komunità tiegħi u nistenna li l-affarijiet jiġu u jkolli argumenti sew inti jekk qed taħdem f'ambjent interkulturali. Ma min l-iktar kien ikollok daw l-argumenti? Ngħidu hekk jiddependi l-Indja l-iktar li kien ikolli l-argumenti mad-direttur. Emmek, fim, tax isu truħim liktar li konna u kellu il-Kenja, differenti għax il-Kenja inti għed taħdem ma' komunità, ġivri inti għandek ħafna nies involuti, fim, għandek il-pastor li jiġi qed jgħidlek li isma' tin il-flus ħanqassamhom jiena l-affarijiet, jew isma' tin in-nies, jew ġibhom il-pastor ikun Kenjan jew ikun xatt fuq missjoni. Daw tal-komunità Kenjani jkunu, fimt, ġifieri jew ġili ma' xi ħadd jinnaf pereżempju isma' għada fid-disa importanti li għandi bżonn inkun it-town biex jiġu daw jiġik xi sigħat. Id-drive kollha minn fejn ġejja inti? Xi drive? Id-drive li għandek din il-viżjoni, il-mira assoluta li ħatamel dan il-proġett u ħatamlu bil-mod li tixtieq isiru b'serjetà kbira minn fejn ġejja? Mir-responsabilta li ħassejt naħseb li. Ma minn fejn ġejja ħafna nies jafu dwar daw naf ħafna nies marru Kuba. Ħaddu bazz, zifnu naqa samba, jew xifnu labu naqa baseball, ġew lura u komplew. Ġew bit-t-shirt ta' ċekkefara u that was it. Inti le, speċta, qed nipprova nifhem hekk x'sawwar lek il-karattru b'dan il-mod. Sibt sodisfazzjon f'dan is-settur, il-nies li nintaqa' magħhom, id-diskussjonijiet li jkollok man-nies, il-mentalità tan-nies li jaħdmu f'dan is-settur u tatni l-opportunità wkoll li naħdem ma' nies minn kulturi differenti li napprezza kulturi differenti għalija dik kienet opportunità kbira ta' tagħlim f'ħajti fimt li vera għax mbagħad il-proċess vera llum il-ġurnata m'għandix forsi riżorsi finanzjarji bħal m'għandu ħadd ieħor, però ħadd mu ħajjoħod l-valur tal-esperjenzi li għandi f'ħajti u dawk għalija jiswew daqs kwalinkwa ħaġa li jista' jkollok b'mod materjali, fimt? U mhux għax inħossni proud, imma għax inħossni kontent li nifhem id-dinja naqra ħjar bla ma noqgħod b'ħafna dawn l-affarijiet x'ismu, fimt anke meta nisma' fuq l-affarijiet jiena
nemmen li għaw problema ta' overpopulation Malta u d-densità ġib il-problemi tagħha, imma jiena pjaċir kbir nieħu meta nitla fuq tal-linja u nisma' li jitkellmu bil-Hindi u ġieli nintaqa' ma' xi ħadd u ngħidlu xi żewġ kelmiet mill-Hindi jew nisma' l-mużika tagħhom jew nikol l-ikel tagħhom. Sa jiena bniedem li nħobba ħafna l-identità Maltija u nemmen li għandna bżonn nikkunsmaw iktar il-kultura Maltija, nutlu noqogħdu ngħidu li qed nitilfu il-kultura Maltija jekk imbagħad noqgħod nordna sushi kuljum, fimt ma nikolx jew ma napprezzax il-wirt kulturali li għandna, fim? Però fl-istess ħin ngħixu ġo dinja li għaw minn jinnaf joqgħod jgħidlek l-ispazju. D-dinja hija tant għaw affarijiet tiskopri fid-dinja x'issir taf ma' min tintaqax titgħallem dwar il-kulturi li għalija sek tidħol ġo din il-Malti universe meta tidħol tifhem il-kulturi u n-nies għal xiex jiġibu ruħhom hekk, fimt għalija din hija xi ħaġa straordinarja li għalija dik il-motivazzjoni li jiena qiegħed ngħix fuq din-dinja għandi żmien limitat ħafna inutli noqgħod naħseb x'se jiġru wara d-dinja jew x'semmur il-ġenna dak li għandi nagħmlu llum għax illum qed ngħix. Ma fl-istess ħin għandi l-opportunità li niskopri din il-biċċa tonda li qiegħed fuqha fimt u n-nies li hemm ġo fiha li dik hija l-ikbar motivazzjoni, l-esperjenza li qed ngħixu. Xejn ma jista' jixtriha, fimt. Ma nixtieq nagħmel żewġ points of order malaj, dawk is-soma li qatt ma ħadthom jaħxu l-prostituti, dik hija importanti. Dejjem żammejt konsent il-boundaries ma kontet nikolleġġat ma. U t-tinaġeja li iż-żifna nazzjonali ta' Kuba assolutament mhijiex is-samba. Mhijiex daqshekk fucking kretin imma ħarġet li samba, salsa. Issa, u għawek għandna żeffina professjonali, ma nafx kif ma garajt li il-mag, assolutament. Inti wkoll kritiku ħafna, smaj dak il-bib jibbex ġib il-kafe. Tit kafe ieħor? Le, grazzi. Ma għaxet tamlu li su bewla ta' zrinċ, naqa volum. Inti kritiku ħafna ta' sistema politika Maltija? Iva kritiku. Jina ċittadin Malti u ngħix fis-sistema ta' Malta u nemmen li għandna problema kbira bil-kultura politika ta' Malta. Ħafna drabi il-ħin kollu nimxu mill-blu għall-aħmar. Jew pereżempju jekk tipprova tikkritika xi ħaġa mal-ewwel jgħidulek mela da nazzjonalist jekk qed jikritika l-Labor. U jiena nemmen li din mhux fenomenu, il-partiġaniżmu u l-firda mhijiex fenomenu, imma hija strutturali u maħsuba minn żewġ partiti li fl-opinjoni tiegħi jien għandi esperjenza ġo organizzazzjoni naf kemm hi kapaċi tifforma nies l-organizzazzjoni naf jekk xi ħadd jidħol ġo organizzazzjoni u joħroġ minnha x'impatt jista' jkollha fuqu, jiena nemmen li noqogħdu kull darba ngħidu mela problema l-ħomor il-blu soluzzjoni. Il-blu problema mela l-ħomor soluzzjoni. Din hija parti mill-ping pong li qed iżommna fl-istess problema. Malta għandna problema bil-kultura politika. Inutli noqogħdu ngħidu il-blu u l-aħmar, għandek żewġ organizzazzjonijiet politiċi li huma kellek Marka Milleri naħseb hawn li huma kriminali li jaħdmu b'mod illegali, ġifieri ma ssib l-ebda organizzazzjoni li tista' topera jew teqpa' topera bil-mod li jopera huma. Ġidaw flimkien mal-Knisja, ma rridx nidher li l-Knisja hija problema, they are above the law. Jistgħu joperaw bl-iktar mod qed ngħid tal-partiti politiċi f'dak każ, għarrieq li jista' jeżisti. Apparti li ma jħallsux it-taxxi, għandhom id-dejn, jieħdu l-flus, ma jiddik hemm ħafna affarijiet. Inti għandek ħafna nies u ma l-unika żewġ channels li għandek biex issir jew tidħol fil-politika. All right? Inti tidħol ġo fihom b'ħafna intenzjonijiet tajbin. All right? Għax jgħidulek imma jibdew b'intenzjoni tajba. Imma mhux ovvjament li illum il-ġurnata fil-Parlament għandna dawk kemm huma 72 persuna li fl-opinjoni tiegħi ma jiswewx kallin.
Mhux minħabba l-kapaċitajiet tagħhom, ma dawk mhux huma. Daw għaddew minn ġo organizzazzjoni, bdew b'ħafna prinċipji edijat, imma biex tasal minn ġo organizzazzjoni li m'għandix prinċipji, m'għandix valuri, taħdem mod illegali kważi, bil-fors ħajkollok ir-riżultat li għandna llum. Għalfejn taħseb li huma hekk imma biex ta' għalfejn il-partiti politiċi ma setgħux ikunu organizzazzjonijiet illi xaħat bħalek iqishom għawwa tajjeb. X'inhuma l-inċentivi li qed iġalluhom jieħdu ċertu pożizzjonijiet jew ċertu funzjonijiet fl-istrutturi tagħhom li n-nies anke tajbin qed joħdulhom l-ispirtu tagħhom. Għalfejn? Ngħidlek, informazzjoni fuq kif joperaw internament m'għandix ħafna, però jien nemmen li din hija problema li ilha minn meta bdew, ġifieri again, fil-passat il-firda kienet importanti, di mhix xi ħaġa li skoprejna Malta, li tifret hija sistema tajba biex tigverna. Qed tifhem, ġifieri daw it-tnejn li huma jiena li nafu għalli aħna noqogħdu ngħidu daw jaħdmu flimkien. Il-politika llum il-Parlament sar tal-avukati, mentri il-Parlament għandu jkun tan-nies. All right? Il-politikanti il-maġġor parti tagħhom kollha jistudjaw biex jisiru avukati biex jidħlu fil-Parlament. Id-demokrazija u l-Parlament għandu jkollu r-rappreżentanza tan-nies. Jiena kemm ili ngħix jew kemm ili nsegwi l-politika, rari niftakar politikant wieħed li vvota kontra l-partit tiegħu. Mentri daw jiġu eletti bid-distrett biex jirrappreżentaw lid-distrett tagħhom. Għajdli jiena, kif nista' ikolli kwalinkwa rispett politiku hawnhekk mhux qed immorru fuq l-individwu għax daw in-nies ġieli ntqajt magħhom mhux f'ambjent politiku jkunu nies normali bħalna. Fl-ambjent politiku. Jekk daw laqqas biss għandhom il-bajt jivvotaw kontra il-partit tagħhom, kif qatt nista' nemmen li daw jistgħu jirrappreżentaw lin-nies. All right? U daw miż-żewġ partiti ħafna mis-soluzzjonijiet anka ċikku Peppu jaf x'inhuma l-problema, qatt rajthom jiġu kemm kien hemm rakkomandazzjonijiet minn inkjesti kif lilhom stess jista' jagħmilhom aktar trasparenti u accountable għal dak li jagħmlu. Qatt rajt xi interess biex jitaħluhom dawn il-liġijiet. Ħantik eżempju, meta ħarġet l-inkjesta ta' Sofija, il-Prim Ministru, all right? It's again, il-tnejn huma problema. Il-Prim Ministru qal, this is a wake-up call. Imma da avukat. Ħadem fl-industrija zik missers bal kien parti mill-Planning Authority u b'xi mod kien. L-avukat da ma jafx bil-problemi li hemm. Wake-up call. Ġiri jekk kellu dak iż-żmien karriera twila fil-Planning Authority u laqas kien jaf li jeżistu daw il-problemi li ħarġet mill-inkjesta. U għadna sal-lum inkaxkru daw kollox, ġifri hemm ħafna x'jista' jsir fil-Parlament. L-etika tan-nies fil-Parlament ma teżistix. Naħdmu b'sistema ta' klijentaliżmu u jaqbillhom qed jikkreaw sistema bil-kunsilli lokali b'kollox fej id-deċiżjonijiet u l-awtorità hija kollha hemm fuq. Ħalli inti dejjem qed tiddependi fuqhom. Dejjem trid tmur għand il-Ministru u l-Ministru japprova. Inti ovvja tagħmlu Alla tiegħek, ma dawn in-nies ma jirrappreżentawx lin-nies. Mhix qed ngħid li kollox ħażin, nistgħu nitkellmu fuq ħafna affarijiet pożittivi. Imma fundamentalment tara mhux hekk jekk katoloġija għandna problema kulturali tal-politika Maltija u jekk mhux se jitbidlu daw in-nies, jien niftakar fl-2011 ma' sħabi kienet ċat eżisti dil-xismax konna noqogħdu nagħmlu videos ta' gonzi għandikun imwaħħal mas-siġġu. Tirbet is-sitwazzjoni llum il-ġurnata jew baqgħet l-istess. Għax jiena nisma' affarijiet. Mhux hekk u dam hija responsabilità tal-individu li inti għandek responsabilità tal-pożizzjoni pubblika tiegħek mhux għax għandek xi tort. Ġifieri imma jekk inti sar xi ħaġa taħtek li forsi m'intix inti stess, inti għandek ir-responsabilità erfaħħa ħalli spazju l ħadd ieħor. Jiena l-ikbar problema li għandi hija li nemmen li mhux qed nilħqu l-potenzjal tal-pajjiż għax hemmhekk fil-Parlament m'hemmx l-aqwa nies l-iktar nies kapaċi. Kif
il-parlament nimluħ blaqwa nies li jistgħu jagħmlu l-biċċa xogħol li għandna bżonn xi Għanajdwek, il-parlament jintala minn daw iż-żewġ organizzazzjonijiet li huma l-partiti politiċi. Ġifieri, jew is-soluzzjoni hija li daw jirranġaw kif joperaw. Li daw minflok jisiru organizzazzjoni jew kif huma li jaħdmu b'mod illegali jisiru idea ta' think tanks. Fejn inti ibbażata fuq riċerka, naħseb li dis-sistema ta' distrett isservi lilhom biss għax hekk taqta' ħafna nies li jistgħu joħorġu għandhom potenzjal joħorġu llum l-element tad-distrett huwa servili ħafna fimt qed ngħixu ġo post żgħir fejn inti għandek il-leader forsi. X'ikunu s-sinjali kieku partit għandu jibda jipperswadik li qiegħed fi triq tajba. X'ikunu l-azzjonijiet li qed jieħu dal-partit? Jiena qed nitkellem fuq il-partiti tradizzjonali l-antiki speċjali. Jiena nieħodha mill-lum. All right? Illum ma nħossniex komdu noħroġ għal politika la mal-Partit Nazzjonalista u laqas mal-Partit Laburista. Għax ma nħossniex li għandi nassoċja ruħi ma daw is-sistema. Hemm raġunijiet għalfejn inti ma tħossokx komdu, sewwa. Li huma dawn ir-raġunijiet u kif jistgħu ibidlu l-affarijiet ta' ġo fihom biex xi ħadd bħalek iħossu komdu joħroġ ma' xi ħadd minn dawn il-partiti. Għanajdu hekk għandhom ħafna xi jbidlu. L-ewwel ħaġa huwa li inti taf li qed issa mhux qed ngħidlek narġa' ngħidlek m'iniex qed nistenna li konna il-partiti politiċi u l-organizzazzjoni warahom perfetta, però jekk ikunu accountable u jimxu mal-liġijiet u naf li hemm element ta' trasparenza fil-mod kif joperaw, tħeġġiġni iktar. It-tieni ħaġa illum il-ġurnata ngħixu ġo soċjetà fejn aktar plurali, fejn inħoss li iż-żewġ partiti illum mhux qed jirrappreżentaw l-idea tan-nies kollha, fil-fatt hawn ħafna nies id-diskussjoni tat-tielet partit. Mhux bil-forsi t-tielet partit hija soluzzjoni jekk daw iż-żewġ partiti jisiru iktar inklusivi li jaċċettaw iktar nies, iktar ideat u jaħdmu billi jiġbru l-informazzjoni minant il-nies. U jieħdu vera diffiċli jistija. Ja naf, kultant nitkellem b'mod ta' utopja. Imma ma nemminx li hija utopja, tinħass utopja, tinħass li diffiċli tbiddilhom. Raġunijiet prattiċi ta' ġifieri meta fuq dal-punt biss ta' l-ideoloġija ħaninterrompikum mbagħad nkompli nisma' x'għandek tajt inti. Inti meta jkollok partit tal-massa li jrid iħaddan kemm jista' jkun nies ġo fih għax huwa l-unika partit alternattiv ħajitlef ħafna mill-identità, bil-fors, għax inti tispiċċa kif jgħidu l-Ingliżi running with the hares and hunting with the hounds. Sawa inti tispiċċa ikollok ħafna dissonanzi hu mill-partit tal-Labor pereżempju, il-partit tal-ħaddim li bena ekonomija fuq l-isfruttament tal-ħaddim. Kif ħadd irrikonċiljhom daw l-affarijiet? U inti tant għandek bżonn massa ta' nies illi da tipprova ddaħħal daw l-isfumaturi kollha fil-partit biex tibda takkomoda l daw l. Ibba fl-aħħar mill-aħħar titlef l-identità. Jiena it-twemmin tiegħi huwa għalhekk huwa tajjeb li inti jkollok parlament iktar partiti, b'ideoloġiji u b'tiri differenti, għax hekk jiena l-partit tal-Greens pereżempju, mela jiena l-ambjent jinteressani, jiena s-sostenibilità interessani u taf illi jiġri jiena l-daw ħan iġġielet u jekk jiena ħan ivvotalhom nafa xiex qed nivvota eżatt, mhux lotterija għax hawnhekk hawn 20 ideoloġija nispera li titla' tiegħi u isek għandek tilab is-supervive kull darba li ħan jieħdu l-vot. Għalhekk nemmen fit-tielet partit apparti l-affarijiet kollha li bdejtajt inti ta' il-miljoni ta' dejn li daw joperaw minn alla biba mod illegali għall-aħħar u jippervertu ħafna miswieq, eccetera, eccetera. Insomma, kompli inti. Jiena nemmen li għall-inqas membru parlamentari kollu l-libertà li jesprimi ruħu l-idea tiegħu liberalment. Da impossibbli li da fis-snin kollha kull persuna qabel mal-partit tiegħu. Nasim kien hemm epoka fl-aħħar ta' Gonzi fejn kienu qed lejn l-aħħar ta' Gonzi
Nasib kien hemm Franco u Muljet u kien hemm JPO fuq tad-Divorzju. Reċentament kellek il-Marlin Farrugia. Ma ġġaralhom daw in-nies. Ġifri, dik hija l-problema. Dik hija l-problema li inti llum il-ġurnata biex tgħaddi minn ġo partit politiku u hemm ħafna nies kapaċi. Ġifieri, meta inti anka nies fil-Parlament. Mhix il-kapaċità nieqsa, hija l-libertà li jesprimu ruhom l-idejat tagħhom fil-pubbliku. Daw they are restrained by the political party. Fimt? Jiena nemmen li Malta nies kapaċi għaw kemm trid. Imma biex inti tgħaddi minn ġo partit politiku u titla, inti trid tibda tneħħi dawk li huma l-prinċipji u l-valuri tiegħek, fimt? U tibda iktar taċċetta dak il-magna tal-partit, għax hemm dik il-kelma il-magna tal-partit, u tisma' milli qed tgħidlek il-magna tal-partit. All right? Li huma importanti daw l-istrutturi ġo organizzazzjoni, però huma importanti li jkun hemm il-libertà li jiena naf li ħanivvota lil John u John ħajmur hemmhekk u ħajitkellem f'ismi jekk hemm xi ħaġa ħażina. Jiġifieri daw del-ħin nitkellmu ħafna fuq il-Labor, di mhux xi ħaġa ġdida. Dawn huma grupp wieħed politiċi, kultura politika, mhux l-individwu, għax m'għandix dubju li individwalment hemm ħafna nies b'intenzjonijiet tajbin, imma daw x'jagħmlu jażlu. Jiena naf li jekk jiena ħammur kontra il-kollettiv, x'inhu jgħid il-kollettiv tal-partit, jiena l-opportunitajiet tajjaj ħajonqsu. So inti tispiċċa jien ma rridx nidħol ġo partit u ċertu prinċipju valuri li għandi ikolli nitlifhom biex nagħmel karriera politika. Qed tifhem? Jiġifieri jiena laqas ngħid forsi il-tielet partit huwa s-soluzzjoni, nemmen li anka l-istess partiti jistgħu jkunu soluzzjoni. Meta tinżel iktar l-isfel u tibda tintaqa' nies barra mill-kappell politiku kollha jafu x'hemm bżonn, kollha jafu b'daw l-affarijiet u hemm nies ġenwinament għandhom l-idejat u jistgħu jmexxuhom il-qudiem. Imma jew jaslu sa ċertu punt u jieqfu hemm għax mhumiex lesti li jieħdu dik l-istep. Jew nkella tispiċċa hemmhekk fil-Parlament u kull ħaġa li jgħidlek il-partit tivvota. Huma joqogħdu jgħidulek ma wara l-kwinti tgħidx kemm nitkellmu, tgħidx kemm nagħmlu. Imma jiena laqqas irid inkun ġo partit politiku fejn laqqas ċertu elementi bażiċi ta' trasparenza m'hemm, fimt mhux qed ngħid ma daw joħorġu rapporti, joħorġu x'ismu, jisu xejn mhux hekk kważi jittrattawna ta' nies ignoranti. Jiena jdejjaqni min joqgħod jsejjaħ in-nies ġaħan, fimt? Għax din għalija l-unika ġaħan li hemm huwa dak li għajjat il-ieħor ġaħan. Fimt? Il-problema hija s-sistema, jekk għandek ħuda kontra s-sistema, mhux kontra persuna, aħna ma nafux kemm jinfluenzawna daw in-nies. Daw in-nies il-politikant jieħu training kif għandu jikkomunika, jieħu training kif għandu jinfluenza l-ħsieb tan-nies. Fiha fisa hija xi ħaġa tajba. Hija xi ħaġa tajba ma jgħodda perikoluża ħafna. Hija għodda effiċjenti ħafna skont kif tuża. Laqas nafu x'poter għandha biex tinfluenza l-ħsieb tagħna. U din hija waħda mill-problema li għandha l-politika. Il-politika llum saret elitista wisq, illum jużaw lingwa li ma tifhimix. Għajdli inti kif tista' tlaħħaq ma dak li għaddej fil-politika bit-terminoloġiji, bl-affarijiet legali kollha li għaddejjin. U iċ-ċittadin li suppost għandu dritt ikun informat, jekk mhux informat biex jagħmel id-deċiżjoni tiegħu parti mid-demokrazija. Inti tħossi illi l-lingwa li tintuża fil-Parlament teskludi lin-nies? Mhux teskludi lin-nies, illum il-Parlament tant sar il-politika tant saret narġa' ngħidlek tal-avukati, tant saret il-bot min-nies, tant sar in-nies isna naqduhom li n-nies mhux qed jagħmlu meta tisma'hom jiddibattu fuq pjattaformi pubbliċi il-biċċa kbira inħossni pjuttost xejn impressjonat bil-ħakma tagħhom tal-lingwa ta' kif jesprimu ruħhom. Naf li qed tgħid li jingħataw ħafna taħriġ, però b'xi mod ma tantx qed nara li qed jirriżulta f'xi fakultà kbira li jikkomunikaw, li jispiraw, li jiżraw fik l-aspirazzjoni. M'għandhomx għalfejn.
m'għandhomx għalfejn, ejja nieħdu mill-konsilli lokali, ġejn il-konsilli lokali. Illum ġieli toħroġ għall-konsill lokali u jekk toħroġ ma' partit minnhom għandek garanzija li ħatitla'. Jiġifieri inti mhux fuq l-idejat tiegħek, mhux fuq kemm int kapaċi titkellem man-nies, inti tagħmel differenza il-partit għax għandu tiġi għan-nies li xin inti titfa' l-arma tagħhom mela għandek vot ċert. So l-element li tengageja man-nies li tkun viċin in-nies hu mis-sistema ta' kif jisiru l-proġetti, konsultazzjoni man-nies xejn. Jiġifieri anke minn proġetti żgħar, xi ħaġa essenzjali għandek qed tagħmel proġett tal-lokalità. Fondi hemm, l-ekonomija sejra tajba, ġifieri dawn mhux nies li qed jagħmlu kollox ħażin, imma jiena nemmen li biex inkunu iktar effiċjenti, biex il-politika tkun iktar demokratika, biex il-politika tkun iktar tan-nies għax fl-aħħar mill-aħħar dik hija l-politika, huwa importanti li nbidlu din l-idea li tenfu għandu xi dritt divin li jaf iktar minn kulħadd kif tmexxi u titbiddel l-approach li inti proġetti jekk ħajsiru proġetti tagħti każ iktar in-nies xi jridu, mhux ngħidlek li kull ma jridu n-nies tagħmel għax hemm bżonn li jsiru ċertu proġetti ta' infrastruttura u hekk li kultant dejjem ħassib l-oppożizzjoni. Però konsultazzjoni man-nies ma ssir xejn. U il-Partit Laburista tajjeb ħafna iktar biex ikun viċin in-nies mill-Partit Nazzjonalista. Jiena nieħu mill-esperjenza tiegħi personali. F'daw is-snin ħafna drabi batu għalija il-gvern, għax meta jibgħat għalija speċjalment għal xi attività pubblika jkun mill-Partit Laburista ma naċċettax għax jiena ma mmurx attivitajiet tal-partiti, però jekk ikun il-gvern u stidnun il-kabinet u anke ministri ġifieri l-intenzjoni tajba ma mbagħad idhom marbuta. Fimt? Jiġifieri il-Partit Nazzjonalista qatt ma ġi ikellimni darba ġi shadow minister ta' kellu jibgħat li link laqas batuli u ma rġajt smajt minnu. Ġifieri aħna ħafna drabi Ovvjament hemm il-vantaġġ tal-incumbency, ġifieri il-Partit Laburista li bħalissa huwa l-incumbent għandu ovvjament aċċess għal ħafna iktar resorsi, ġifieri jekk il-Partit Laburista ikun iktar viċin in-nies, faċli illi jaqbad l-nies li huma canvassers idaħħalhom fil-Ministeru tihom paga mill-Ministeru u minn hemmhekk biex tgħidaw iservu ta' customer care tal-Ministru li qed jiġbru dan il-feedback. Hija ħaġa tajba, fis-sens hija ħaġa tajba li inti dejjem tkun qed tisma' x'iridu n-nies huwa kważi waħda mill-aqwa għodot biex inti tibqa' fil-poter, biex inti tibqa' tkun taf fejn sejr ħadd żien ħalli tkun taf x'tista' terranġa. Il-Partit Nazzjonalista naħseb għandu problema kbira ta' inerzja, għandu problema kbira u ma wkoll problema kbira ta' riżorsi, ġifieri fil-waqt li l-gvern jista' kważi jimpjega lin-nies biex ikellmu l-Damjan u jċemplu lil-John u jaraw Matthew x'għandu bżonn biex għal-Partit Nazzjonalista dik il-missjoni hija ħafna iktar diffiċli. Iva, ta' ma ħafna drabi ma tkunx minn daw il-canvassers ta' jien mhux qed ngħidlek telefonata ta' xi ħadd jgħid li għandek bżonn xi ħaġa. Ngħidu hekk inti ħad toħroġ biex tkun membru parlamentari jew ministru jew ma' partit u għadmirek li tintaqqa man-nies li tmur iktar, anzi, jekk inti taf li dak għandu dak il-poter, inti għandek iktar tersaq lejn nies. Ma naħsibx li qatt saret, ma naħsibx li qegħdin viċin in-nies, għalhekk qegħdin fis-sitwazzjoni fejn għandna partit li huwa b'saħħtu fejn in-nies jemmnu li hu jista' jigverna u jiena nemmen li għandhom raġun in-nies li jemmnu li l-Partit Laburista l-unika partit del-ħin li jista' jigverna. Għax ma smajt l-ebda idejat ħirġin mill-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista jikkritika qatt ma joħroġ b'soluzzjonijiet u dejjem għax issa ma rridux nikxfu l-karti. X'inhu joffri? Fuq il-korruzzjoni, x'inhu joffri? X'kampjament qed joffri? Fil-Parlament, fil-mod kif il-Ministri u l-Membri Parlamentari ġibu ruhom. Di faċli ngħidu il-Labor. X'inhu jagħmel il-Partit Nazzjonalista? Huwa dritt tiegħu li jkun oppożizzjoni, huwa dritt tiegħu li tagħna li jkollna rappreżentanza biex jopponi, biex joffri idejat. X'inhu joffri? Kritika, l-ħin kollu jikkritikaw. Jiena bil-livell ta' korruzzjoni li għaddej bħalissa fil-pajjiż,
ovvjament jiena deżappuntat ħafna bħala ċittadin li naħdem nħallas it-taxxi, nirrabja ħafna kull meta nisma' li t-taxxi tiegħi jiġu imberbqa jew misruqa, insomma, mhux utilizzati bl-aqwa mod. Misruqa li hija speċta hija naħseb l-iktar ħaġa fil-jakka li tista' tagħmel inti bħala xagħat li fdajt. Minix komdu bil-fatt li ġiet assassinata ġurnalista, kollega, minix assolutament komdu li di għamlet ma nafx kemm il-xahar jew snin qabel il-mewt ħadd investiga korruzzjoni li huwa evidentament għalfejn inqatlet u xorta ma smajna xejn dwar il-korruzzjoni, speċjalment ma mxejna kontra xejn. Però fl-istess ħin għandek din il-problema u l-Partit Nazzjonalista m'għandux viżjoni. Jekk ikoll insaqsi il-Bernard Grek isma' x'inhu l-pjan ekonomiku tiegħek għal 10 snin li ġejjin? X'inhu l-pjan ekonomiku tiegħek għall-ippjanar ta' dan il-pajjiż? Għat-tisbiet tal-pajjiż? M'hemmx pjanu. Saru spex ta' kampjuni, champions ta' pointing out the fucking obvious. Mux li għadek bżon mill-politiku, forsi l-NGO tittamil il-kap tal-oppożizzjoni. Daħal f'ambjent fej kien hemm diġà ħafna nies mhux kuntenti b'dil-element ta' nuqqas ta' trasparenza u governanza. Wara ġimgħa tinqabad li toħroġ li ma ħallasx taxxa, da mhux bniedem li jgħix xahar b'xahar, da bniedem li jaqla l-flus. Laqqas dak il-ħsieb m'għandek li inti ħadd tidħol ġo ambjent fejn għandna bżonn leader b'naqra prinċipji, b'naqra valuri biex jopponi l-kultura li hemm fil-politika u inti l-ewwel pass li għamilt huwa li dedendu mal-ewwel ġurnata għid li kif tippretendi li ħadd biddel tiġġieled eġemonija ta' pajjiż politikament għax illum tista' tgħid hemm qegħdin. Jekk inti l-ewwel pass li għamilt laqqas kellek il-ħsieb li tajt isma' ħanirranġa l-affarijiet tiegħi. X'inha importanti li parti mill-ġlieda mhijiex biss li jkollna l-oppożizzjoni, imma parti mill-ġlieda kontra il-poter politiku li hemm illum għandha tiġi fuq valuri u prinċipji. Dawk li għandna neqsin mhux ideat, mhux kreattività, mhux risorsi, għandna. Imma daw qed jitħallew jaħdmu b'mod li kollox all right. Jaħseb li u miż-żewġ naħat. Il-prinċipji hawn nuqqas ta' idejjat ġifieri. Ma tantx nitkellem ma' nies li ngħid l-għallux viżjoni għandek kif. Għax ovvjament qegħdin f'sitwazzjoni fejn kemm is-soċjetà, kemm il-mod li l-ewwel semmejt l-impatt li qed ikollu fuqna l-ambjent urban pereżempju. Vera, straġi x'ħan nagħmlu ma. Tipo għadni ma' periti li huma vera bravi ma' li isma' dijek taħan solfu għad il-biċċa tax-xogħol jew ma' avukati jew ma' nies li m'hemmx min qed jaħseb b'mod fundamentali, mawx daw it-think tanks, mawx daw in-nies viżjonarji li jistgħu jgħidulek isma' il-traġitt huwa da, ħajdum fuq it-trasport taf se nagħmlu, ħanamlu metro system u ħanispjegalkom għalfejn ħataħdem, m'hemmx long term m'hemmx. Ġifieri jiena naħseb li qegħdin f'sitwazzjoni u naħseb din vera ġiet ċara għalija illi il-bar tant saret baxxa għal min għandu jmexxi dal-pajjiż li il-barija ma jkunux ħallelin. La. Tipo għalla ħares jiena nimpjega n-nies purament għax mhumiex ħallelin u jinbiċċa fucking podcast bro qed immexxija u hekk aħseb wara biex tmexxi pajjiż. Ovvja li ma tixkun ħallil baseline, ħallil għasandu jilfes l-adba. Issa tittajdi għalfej inti ħabriki bħalek il-resorsi mill-ġebel tamel il-ħobs, għajli daw l-affariet tittajdi xin il-vizjoni tijak, xmaġija ħagġib fl-imħuħ tan-nies biex dil-inerzja u da dwejja l-għanna f'daqqa waħda ħajekkull minna u f'enerġija u entuzjazmu biex nbidluħ dal-pajis. Dak tittajli mela mux li ma tisrax. Jina nemmen li l-edejat u n-nis kapaċi jina nintaqama ħafna nies li jaħdmu ġo servizzi li joffru l-gvern, dipartimenti differenti u hemm misfel jafu eżatt x'hemm bżonn mhux qed ngħidlek jisolvu l-problemi kollha tal-pajjiż, imma nies kapaċi imma il-kultura politika qed iżommna lura milli aħna biċċa gżira żgħira biċċa gżira żgħira, risorsi
Għanna, sa ovvjament, min jista' jiddibattija kemm għandna dejn u affarijiet, imma riżorsi hemm anke nara kif jaħdmu l-kunsilli lokali jiena ishom qed jitellaw lotterija. Fimt? Jaġġi moment fejn ħan nitkellmu fuq il-fondi, għandna 55,000 biex nagħmlu għall-aċċessibilità. Daw f'ġimagħtej il-kunsill lokali hekk f'surprise irid jiddeċiedi kif ħajhom fuq dawk il-55,000 u jrid japplika, ġifieri jrid jaħseb ħela ta' riżorsi. Hija s-sistema li hija ħażina, is-sistema li hija magħmula minn dawk li qegħdin hemm fuq biex tkompli sservi lilhom. Li kieku daw il-fondi jiniżluhom u jħallu lill-komunità li l-kunsill jgħidulu isma' inti m'intix ġast uffiċċju tagħna, mela l-ewwel ħaġa qas għandek il-kunsilliera laqqas biss jaħdmu full-time fil-kunsill, ġifieri għandek lokalitajiet kbar bżonnijiet ħafna u għandek sindku li hemm sindki issa għal ħafna mis-sindki li jkollhom għan ta' karriera politika 20,000 fis-sena u mhux biżżejjed, għal ħafna nies dik hija r-realtà ta' paga f'sena. Ġifieri jekk daw is-sindki li jkunu avukati u xorsi kollha jridu jużaw il-kunsill bħala springboard biex jiġibu naqra fama u jħallu lin-nies tal-komunità jieħdu dawk il-pożizzjonijiet anke b'mod indipendenti ta' manka mal-partit li inti il-kunsilli ma tużaħħomx biss bħala uffiċċju, inti llum il-ġurnata jaqbillek li jkollok kunsillier li huwa tal-Labor jew tan-Nazzjonalisti, jaqbillek għax kif is-sistema mhux bħala resident għax bħala resident aw konsiller indipendenti jagħmlu ħafna iktar xogħol minn dawk tal-partit. Il-għala, imma inti jaqbillek għax daw kull ħaġa li għandhom bżonn jridu jmorru għand il-Ministru. Għalla inti tajjeb li kollok il-xaħat li għandu relazzjoni tajba mal-Ministru, fimt, għax jaqdiħ. Ma ħafna minnom l-edejat mill-kunsilli zero, rappreżentanza tar residenti, le għax daw leali għal-partiti. U jgħidu li imħabba fondi, ħafna mill-kunsilliera ġa jaħdmu mal-gvern, konsulenti, canvassers, ġidaw il-fondi hemm biex il-kunsilliera jkunu jistgħu jkunu karriera u jekk inti tikkrea karriera fil-lokalità ħassib ħafna nies li lesti li l-karriera tagħhom tkun għall-komunità tagħhom u jekk inti jkollok nies li l-karriera tagħhom tkun għall-komunità tagħhom daw ħajirrappreżentaw lir-residenti mhux għandek ġast persuna leali għall-partit qed hemmhekk. Right? Biex tirrappreżenta l-partit. X'kien bidel fl-incentive structure biex ikollna aktar minn dawn nies li qed tgħid inti fil-kunsill? L-ewwel ħaġa li l-kunsill ikollu r-risorsi biex minnu kunsillier u minnu sindku hija għandu paga deċenti li tista' tagħmel karriera minnha. It-tieni ħaġa ħafna mill-fondi li jirċievu l-kunsilli huma ġa allokati. Ġidaw, per eżempju, għandek kunsilli jieħu 1,200,000. Imma 1,100,000 minnhom tiġi allokati waste collection u affarijiet hekk il-gvern jiddeċiedi x'se jagħmel b'dak il-flus. U mbagħad għandhom xi ċitazzjonijiet jieħdu flus f'imma. Il-qpija fondi biss li joħroġ il-gvern. Fimt? Jew tmur għand il-Ministru u jaqdik, jew tmur għand Project Green u dejjem titqgħod x'ismu. Ħabad dawk il-flus li ġat tonfoq, li ġat tagħmel jiġifieri dawn għandhom ħafna riżorsi. U minflok taqbad u tellaħħom lotterija meta trid inti jew kif trid inti jew qabel ġejja elezzjoni tibda toħroġ. Għajdlu isma' għandkom dal-proġett l-nies ġejja l-elezzjoni. Għajdli hemmx kunsillier wieħed li ħareġ xi tip ta' strateġija ta' idea li għandu għall-lokalità tiegħu. Jew ħareġ rapport amministrattiv ta' x'għamel. X'nambihom jiena jekk jiena ħanitla skont il-partit. Jien pereżempju Bolx ma xerajt affarijiet, rajt pjanijiet li kellu għall-lokalità tiegħu, però kellu din il-problema insomma fej ma tħallix jaħdem ħafna. Imma għax wasal f'punt fej kellu jitlaq il-partit jekk minn il-żbal. Allora inti jekk inti titlaq il-partit ħatitlef ħafna mill-aġenzija li għandek li taċċessa l-risorsi. U fl-aħħar mill-aħħar ir-residenti jridu ir-risorsi għax inti jekk tagħmilhom xi proġett daw x'isma. Inti li trid tagħmel tagħti iktar saħħa u awtonomija lill-komunità u lill-konsill li daw ma jkunu rappreżentanza ta' residenti.
Biżjed minn 20 sena esperjenza ISS joffru għażla kbira ta' dwar plug switchijiet u aċċessorji elettriċi ta' kwalità li jgħinuni nsib dak kolli għandi bżonn għal dari u għal familti, żuruhom ġewwa x-showroom tagħhom li mrieħel jew inkella fuq iss.com.mt. Jiena nemmen li ħafna mill-konsilliera lejali lej il-partit tagħhom mhux lej ir-residenti tagħhom. Forsi ġili jekk tkun konsillier tal-oppożizzjoni tkun iktar li r-residenti ma jina esperjenzajta bej l-2012 u l-2013 kien hemm ħafna nies li tajt kemm kellhom prinċipju jolja fuq x'inhu ħażin, kienu jafu eżatt x'inhu ħażin, f'daqqa waħda tbiddel il-gvern u dawk f'daqqa waħda dak li kienu jemnu fih f'daqqa waħda issa imma u dak iż-żmien kien imma toqgħodx issemmi tal-passat, issa saru jsemmu tal-passat u jekk jarġa' jitbiddel il-gvern ħatara ħafna nies li llum taħsibhom l-ikbar attivisti u paladini tal-ġustizzja li jagħmlu l-istess. Li b'daqqa waħda jibdew imma fimt ġifieri l-idea li jkollna dil-partiġanizmu anke fil-lokalità li fl-aħħar xatt jitgħallem, ma nafx istran. X'jitgħallem? Issa hekk ma nafx li kollna għad-dinjità f'dik il-klassi ta' nies. Politikament, narġa' ngħid għax importanti li nagħmlu d-differenza x'jiena nemmen li dawn in-nies barra mill-politika huma vera nies tajbin. Imma fl-aħħar mill-aħħar mhux inti tittoqgħod bid-deċiżjoni. Fis-sens li inti tivvota favur xi ħaġa li inti taf inti mela inti trawwimt minn huma kumissierek, kbirt fil-komunità, taf x'inhu tajjeb, taf x'inhu ħażin tħossha, imma tiġi f'salib it-toroq u f'salib it-toroq inti flok tajt jiena ħanimxi mal-valuri taf li qed iċċedi. Dik hija għażla individwali. Biex naħseb li għażla bħal dik tħalli impatt fuq il-psike tiegħek, fuq is-self-esteem tiegħek, fuq kif inti tipperċepixxi lilek innifsek. Għax inti f'dak il-punt inti ġejt f'dilema, u tfajt fil-bilanċ, mela, jew dak li jiena naf li huwa ġust, jew li jien inkompli bil-karriera politika tiegħi. U jien għażilt il-karriera politika tiegħek, f'dak il-punt inti taf xi ħaġa ġdida dwarek. Iva, però qed ninsew xi ħaġa importanti. Meta nitkellmu fuq kultura politika, jfisser li inti tidħol ġod il-kultura u daw l-affarijiet li aħna minn barra ngħidu dik ħażina, you normalize them. Meta inti qiegħed f'sistema, jiġri bdejt minn hawn taħt u tibda tara li kulħadd qed jiġi pruħu b'dal mod, li kulħadd li f'daqqa waħda l-emma dik mhux ħażin tax fl-aħħar mill-aħħar qed jieħdu inti tant tidħol fl-idea li isma' le ta' mhux ħażin qed nagħmlu dan huwa normali. Normali fil-kultura politika mhux fil-kultura kollha inkluż tagħna, alla dawn in-nies kultant nemmen li tant ikunu ingrained fis-sistema, tant ikun hemm din il-kultura li it's okay li jaslu f'punt fil-laqas ikunu qed jirrealizzaw li dak li hu tajjeb u ħażin għalina għalihom mhux tajjeb u ħażin. Ma rridx nuża dan l-eżempju għax malaj x'ismu jgħidu titlaq viral. Le, imma kien hemm każ mhux każ, kien hemm artiklu miktub minn Ayn Rand għandikun u x'ismu fuq każ ta' nazzist. Hannah Arendt, sorry. Ma konx Rajt fuq il-kapital, il-ktib fuq il-kapitalizmu. Jiena nitħobb naqra anka fuq l-affarijiet li ma naqbilx magħhom. Ngħidu hekk, jiena il-kapitalizmu il-ktib li qed tirreferi għalih. Inti għalek l-xraq dettajt Mek kellek element fejdi bdiet l-istorja kienet li inti kellek struttura fej daw laqas kienu qed jirrealizzaw li qed jagħmlu ħażin. Kien hemm din normalization li one qed jieħdu order. Tu kulħadd qed jagħmilha fuq tal-Arendt, eżatt. The banality of evil. Eżatt. Alright, fejn inti tant saret normalized il-ħaġa, tant kienet kulħadd qed jagħmilha. Daw spiċċaw f'punt fil-qas kienu qed jafu x'inhu tajjeb u l-ħażin, anzi dan kien li the family father next door. Fim dan huwa persuna normali, vera family person, vera persuna tajba, ma tant il-kultura daħlet li spiċċaw f'punt
fej nesew, laqqas kienu jafu x'inhu tajjeb, they disconnected. U l-kultura politika qiegħda f'dik is-sitwazzjoni fej daw l-affarijiet they're justified because it's normal. Tkellem in-nies. Speċjalment ċertu nies li għandhom iktar età minna. Alright, nitkellem magħhom u xi nsemmilhom korruzzjoni. Imma l-korruzzjoni dejjem kellha teżisti, għall-inqas dan qed jaqsam magħna mhux qed iżommhom flimkien. Din mhux il-ħsieb, mhux ħsieb tagħhom, huwa ħsieb tagħhom, ma dan fimt, it became normalized. Issa daw laqas qegħdin, immaġina tkun kuljum f'dak l-ambjent x'ismu. Fimt, dwar il-kapitaliżmu, jiena nemmen li il-prinċipji as-such elementi tal-kapitaliżmu jamlu sens. Ma naqbilx miegħu totalment, fimt li inti l-individualizmu li l-individwu u l-persuna, l-businessman għandu jkollu l-awtorità u l-libertà li jagħmel li jrid, ma nidħlux f'dak is-suġġett ta' xi. Zob kon ġabdejt noti. Ħalli għalik. Mela, ħansaqsik nagħmel mistoqsijiet tal-Patreons. Tajjeb għalik? Faqqa. Ħanaddu issa għal-patruni jistaqsu biġuba l-komment bibtana tal-Browns partikolarment mis-servizz eċċezzjonali li huwa il-gut health bħalma tafu jien għamilt il-testijiet tal-gut flimkien mal-mara tiegħi qed nagħmlu l-programm flimkien huwa test li jikseb riżultati dettaljati ħafna u jispjegalek mod speċifiku ħafna kif tistgħu taraw għandi xeb enerġija. Il-kwalità tal-irqat huwa aħjar, il-kwalità tal-ħsieb tiegħi huwa aħjar, il-kwalità l-enerġija fiżika tiegħi aħjar. Għaddaqsant ġenwinament, sinċerament ma nistax nirakkomanda il-gut health tal-Browns biżejjed. Daqshekk minn għandi ħanaddu issa għall-patruni jistaqsu flimkien ma' Damjan Attard. Għarda, ma' Justin Camilleri. Inċenza uġej, raġel ta' vera u ħabib ta' Zoziti. ħajtu l-libata taħt fuq li xtaqt nifhem x'kien il-punt ta' din il-bidla hekk drammatika. Biex għamilt right to smile? Le, jiena inti spjegajt li inti kont CEO ta' kumpanija Norveġiża. Il-Justin nafu. Justin Camilleri kantant le. Le, videographer. Justin Camilleri tella li ritratta Justin Camilleri. Mar nistanajt ma nafxu xi ħaġa privata. Le, tella li jgħix barra issa. Mela, issa kull ma tittamel mbagħad nibatu għalura Justin Camilleri nistgħu ngħidu li mortejx barra. Jew x'ismu. Il-bidla radikali naħseb diskutajnija fil- Justin Camilleri li kien kellhom l-uffiċċju faċċata talla fin Malta. Ta' gadgets. Tifel talla dak. Jew kien jafni f'ambjent differenti x'ismu għalik. Il-kambjament naħseb id-diskutajnija, fimt ma nafx irridu x'nar, imma għalija il-ħajja tippreżentalek opportunità. Alright, u jien nemmen li minix uniku, ġifieri mhux għaxxien għamil di, li kieku kien hemm persuna li spiċċa fis-sitwazzjoni tiegħi, fis-sitwazzjoni ta' ħajja tiegħi, bir-risorsi li kellu, bil-xismu, naħseb li kien ikun hemm li jħodha l-opportunità, imma dik hija d-differenza li jekk minn 10 min nies nemmen li ma kinux jieħduha 10 l-opportunità, kienu jieħduha 2 u 3. U għalhekk kultant fil-ħajja importanti li tkun għall-inqas taf fejn tixtieq tmur jew x'inhuma dawk l-affarijiet li għandek passjoni għalihom, għax mhux dejjem ħajk tiġik l-opportunità, ma meta tiġik l-opportunità dak il-mument fejn tajt das faċilment stajt ngħid li ta' jiena ġenna ma tkunx xi ħaġa vera maħsuba, jew għall-inqas għalija ma kinitx xi ħaġa vera maħsuba, da ġitni opportunità. Fup, tlaqt. U daqshekk imbagħad minn hemm l-enerġija tiġi skont u x'qed tagħmilha passjoni jew għal xi motivi ulterjuri oħra. Jiena illum il-ġurnata dejjem hekk ngħid dak li ħanamel f'ħajti ħanamlu għax għandi passjoni għalih. Jekk m'għandix passjoni għalih, jekk ħanamlu għal flus jew biex nieħu xi rikonoxximent, l-enerġija ħadd tispiċċali f'temp ta' ġimgħa u nispiċċa hemm f'dik il-ħajja. Why can bear anyhow. Ejja, ħafna minn daw il-quotes. Nietzsche.
Għandek aspirazzjonijiet politiċi, mhux il-patrun li tistaqsi, jien nistaqsi. Ma hemm Patreon tiegħi stess. Toġobni d-domanda. Għandek aspirazzjonijiet politiċi? Le, ma għandix affiċinawni ħafna nies biex noħroġ għal-politika. Però dejjem ħsibta għat le mhux għalija. Again, ma tantx ningwala, ġifieri f'mod politikament kull meta kelli xi laqgħa għalhekk inħobb naħdem ħafna iktar mal-komunità u nemmen li iktar importanti li nagħtu l-empowerment lin-nies ħalli jiġġieldu għal dak li huwa li il-fatt li xaħat bħalek ma jidħolx fil-politika mhux qed iħalli spazju għal xi ħadd li forsi m'għandux il-kapaċitajiet u l-intenzjonijiet tiegħek li jieħu dak il-post. Iva, mhux kulħadd magħmul għall-politika, fimtaw ħafna nies kapaċi magħmulin għall-politika, u minnhom tiġa qegħdin hemmhekk ta' ġast m'għandhomx għalfejn jkunu restritti minn dak li jgħidilhom ta' fuqhom. All right. Mela, Adrian Camilleri jistaqsi, I'd be interested in how Damjan's initiatives try to go beyond the white savior narratives that most initiatives like Right to Smile tend to attract. Check out a pic from this website. I mean, da ritratt ma tantx għandu white savior, miux dan il-white savior, però hija domanda vera importanti di. Għax din hija xi ħaġa Dak il daqna ta' qudiem. Hija dan il-proġett tal-Kenja, u ħadna ritratt ma' mhux il-Kenja, ma' il-Kambodja, sorry. U ħadna ritratt qabel tlaqna. Dan huwa punt importanti ħafna. Fil-fatt naħseb kontent nitkellem ma' xi ħadd qabel bdejna l-podcast fuq l-element tal-white savior. Għalhekk nemmen li għandek bżonn meta tagħmel proġett dejjem qed taħdem u tagħti il-vuċi u d-deċiżjoni lil il-partners li għanna barra. Mela aħna ma mmorrux hemmhekk u nagħmlu proġett aħna. Aħna għandna partners u huma jmexxu l-proġett. Aħna għandna l-proġetti tagħna Malta. Ovvjament għandna element ta' international development, jiġifieri għandna element ta' relazzjonijiet internazzjonali fejn qed naħdmu flimkien, però nieħdu lil volontiera hemmhekk u jagħmlu dan parti mit-taħriġ tagħna ġdaw għandhom 16-il siegħa bejn wieħed u ieħor taħriġ. U nefasizzaw ħafna ġir fuq poverty porn, fuq white savior syndrome fej aħna naħsbu li aħna għandna soluzzjonijiet ta' kollha, ta' kollox, fimt, ġifieri dawn huma elementi għala importanti li il-volontira jitalmu daw l-affarijiet, fimt? U għalhekk ġifieri xi sente ilu kien hemm xi ħadd qal isma' nista' mmur fil-komunità fejn taħdmu intkom għatlu mur. U dan mar, dil-persuna marret jumej 3 ijiem wara li tlaqna aħna. It-tella post, kull ma tagħthom ġifieri pakket tqiq kull familja. It-tella post, helping poor people who are dying of hunger. Jiena kont hemmhekk jumej ilu. Dawn in-nies mhux qed imutu bil-ġuħ. Fimt? Ġifieri għalhekk importanti, għalhekk il-messaġġ pożittiv li aħna isna morna hemmhekk biex insolvu l-problemi tad-dinja. Jiena nemmen u toġobna ħafna li jkun hemm element interkulturali fix-xogħol li nagħmlu. Għandi dispjaċir kbir u ġieli tkellim ta' ġifieri kellna round table meetings mal-High Commissioner of Ghana u l-Foreign Office li għalina l-organizzazzjoni tagħna idealment tkun exchange li jiena nġib ukoll għandi l-kapaċitajiet li jiġu mill-Kenja, mill-Kambodja, jiġu hawnhekk u jitalmu minna. Fil-fatt illum il-ġurnata nużaw it-teknoloġija, ġifieri nlaqgħu l-allima tal-Kambodja, tal-Kenja u tal-Indja u ta' Malta online, namlu video calls bej klassi Malta u klassi l-Kenja. Nixtieq nasal f'punt fejn nistgħu nġibhom imma hemm elementi ta' diskriminazzjoni mis-sistema, ġifieri inti ħafna drabi biex tibbukja l-istess flight minn Malta għal Kenja u mill-Kenja għal Malta jiswak €1 biex tibbukja Kenja Malta Kenja jiswik 150 biex iwaqfu in-nies li jiġu x'ismu. Apparti minn hekk titġibilhom viża, titġibilhom kollox iktar diffiċli. Imma fix-xogħol li jsir meta qed naħdmu bil-volontiera u fuq element internazzjonali, il-white savior syndrome huwa importanti li jiġi diskuss u għalhekk għandna fundraising social media policy,
communication, għanna u koll exercise biex nifmu two visions one reality, ġifri kif żewġ kulturi jista' jkollhom idea differenti imma fl-aħħar mill-aħħar meta tifilhom, ġifri inti dawn huma il-taħriġ li u l-skills li jridu jġibu minnhom lura dawn il-volontira. Bħalma tlek għalhekk kont inkun ħafna striktu, kont ġili kolli xi ngħid għax nara dan l-elementi ta' xismu kienet iddejjaqni. Issa, ovvjament, kiku ta' xi eżempju aħjar ta' ritratt xismu kont nista' u jagħti deskrizzjoni ma' continued. I see a sea of brown faces with a couple of well-meaning white folks crammed in for a selfie. It's heartwarming and a little disquieting. I don't want to come across as accusatory, he says while wagging his finger. Anyone who gets up off their ass to help others in need should be showered in confetti and flowers everywhere they go. But I'm intrigued as to whether Damjan has tried to include local voices in his initiatives. 100% yes. Il-diretturi tal-lokal li anka l-approċ ta' il-proġetti li ħatamlu huwa trammeta konverzazzjoni speċjali iktar huma jgħidulkom x'għandhom bżonn milli intom tgħidulhom. M'għandniex preżenza hemmhekk aħna, ġifieri aħna m'għandniex preżenza, ġifieri m'għandniex staff jaħdem hemm. L-istaff huwa lokali li jimpjegawhom huma jekk għandhom bżonn jimpjegaw, ġifieri anzi dik policy li qatt ma jista' jkollna xi ħadd li huwa barrani qed jieħu ħsieb proġett il-Kenja. Kemm nimpjegaw nies barra minn Malta? Ma mhux ngħidu hekk għanna ġivri, għax aħna nejnu, ġivri mux, per eżempju, l-Kenja għanna 3 għallima għax l-iskola pubblika mandomx bizzejiet għallima, so għallur għantu għom 2 biex għax għandhom bżon 2 u waħda biex tkun rotation, għax ġili kollok xaħat sig, ġili kollok xaħat ħareċ fuq maternity leave, per eżempju, so għandhom dik l-extra support. Pero mux impiegati tagħna, aħna kull sena fl-aħħar tas-sena nirċievu proposal for next year. Minnant il-partners tagħna jgħidulna sma' aħna għandna bżonn 3 teachers, għandna bżonn dal-ammont ta' ikel, għandna bżonn daw ir-riżorsi, aħna narawha, nagħmlu meetings magħhom, għandna meetings kull xahar u napprovaw il-budgets li jitolbuna huma. Issa ovvjament għalina importanti li nkunu hemm, importanti li nkunu nafu l-realtà lokali għax inkella ma nkunx naf kif qed jintużaw, ġifieri apparti li għandna reporting system kull xahar jridu jibatulna report. Kemm tiġġeneraw flus fis-sena? Ara, qabel COVID, mux għal ta' barra biss, għax ovvjament aħna għanna l-proġetti ta' Malta, namlu proġetti blue funds u għaffajetek, ma qabel COVID konna l-ħakna viċin il-180,000. Fil-ewwel sena tal-COVID waqajna għal 40,000. Issa bil-mod il-mod qed narġgħu naslu nitilgħu fuq saqajna, fis-sens illum il-ġurnata l-proġetti ta' barra m'għandhom bżonn l-investiment li kellhom qabel għax tista' tgħid li tal-Indja lest minn naħa tagħna. Hemmhekk ukoll hemm l-element tagħla nippruvaw noqogħdu lura milli aħna l-proġett immexxu aħna kull proġett li nibdew għandu lan li jispiċċa. Ġifieri tal-Kenja suppost lejn l-aħħar ta' dis-sena jew s-sena d-dieħla jkunu lesti u aħna m'għandniex għalfejn nkunu iktar hemm. Fehim tiġi l-għajnuna tagħna il-komunitajiet joħorġu ħafna mill-risorsi jew jimmobilizzaw ħafna risorsi lokali, ġifieri mhux aħna bħalma tlek bnejna l-iskola kollha le aħna tajna tagħna ma ħafna mix-xogħol huma għamluh u mexxew l qudiem għax inkella x-sostenibilità ħajkollu dal-proġett jekk għamilt kollox jiena. U jiena m'għandix għalfejn nkun hemmhekk għal żmien twil, kont inkun hemm imħabba l-volontira tagħna biex nagħmel ċert li jkunu qed jaħdmu b'mod rispettuż u ma jmorrux b'daw l-elementi ta' aħna nafu kollox għax di tiġri jiena ġili kienu jaslu l-volontira jagħmlu li ġurnata u nofs hemmhekk u jibdew jisibu s-soluzzjonijiet tal-problemi tal-komunità kollha. U dik kienet taħraqni jiena u tiġi hawnhekk laqqas taf xejn kulturalment u Alla jbierek tissolvi l-problemi tad-dinja kollha f'sens tal-komunità kollha. Ġir dawn importanti. Però kemm dejjem tejjibna it-training li nagħtu. Kemm mill-element li lokalment għandna coordinator li jieħu ħsieb lill-volontira meta jkun hemm anke llum il-ġurnata relazzjoni li għandna mal-komunitajiet li naħdmu magħhom huma b'saħħithom, fimt hemm element ta' rispett kbir kieku ma jirnexxilekx iddum 12 sena taħdem hemm. Mela, Matthew jgħid saqsa, smajt li sirt iżżewweġ in-nies ukoll.
Dak huwa. Saqsewni biex nżewweġ xi ħbieb tiegħi. Ngħidu hekk. Xi kwalifikak biex tkun il-persona li. Le, ma jmilħ biberija l-ewwel ħaġa u tmur identity Malta, tifirma xi ħaġa u jtuk l-awtorità li tmexxi ċeremonja, però xorta huma jkunu. Min huma dawn in-nies li ħażewweġ? Isimhom? Benji u Janika. Żewġ ħbieb tal-qalb iltqajt magħhom fir-realtà, waħda kienet Janika kienet tagħmel volontarjat magħna bħala terapista. U mbagħad ukoll kienet għamlet xi żmien tgħinna fil-youth group fis-sens. U Benji volontir magħna u llum il-ġurnata issa jiena ħireġ mill-organizzazzjoni u mhux eżekuttiv, ma qiegħed fil-board tal-organizzazzjoni, ġifieri. Huma l-isqrib tiegħek. Dawn huma uħud minn nies li meta ġejt lura kienu li bbondjajt sew magħhom, fimt, ġifieri ħafna l-istorja, jiena noqgħod ħażebbuċ, jew nkun ħafna ħażebbuċ u minn għandu l-familjari tiegħu kienu minn ħażebbuċ, allura jesu iktar sinna viċin hemmhekk. Dawn huma nies għall-qalbi ħafna, fimt, hemm grupp ta' nies mhux huma parti minn grupp. Għax ħafna drabi ovvjament nitkellmu fuq x'għamiltu, però hemm ħafna affarijiet li ġraw as a consequence of Right to Smile, ġifieri llum il-ġurnata apparti li għandek koppji li intaqgħu żewġu għax intaqgħu ma' Right to Smile, għandek gruppi ta' ħbieb li llum il-ġurnata jħarsu jkunu f'mument u sabu a community, a group of friends, u dan parti minn grupp ta' volontira li kienu l-ewwel grupp li bdew il-proġett tal-youth group Malta. Kienu dawk u saru ħbieb fil-youth group u llum il-ġurnata ma nintaqax magħhom daqskemm nixtieq jew nista', però huma grupp ta' ħbieb li vera għandhom dinamika bellezza bħala grupp ta' ħbieb u għalija unur li nista' nagħmel di la volja jafu fis-sens ħankun naqra fiċ-ċentru u taf inti kien hemm dil ħaġa li jien naf kulħadd ġeneralment il-volontarjat internazzjonali għax biex taxxa. Il-volontarjat internazzjonali huwa ħafna magħruf mal-qassisin. Allura dejjem jiċċajtaw miegħi Dun, Pastor u ħafna minn dawn l-affarijiet. U jafu kemm li ddejjaqni dil ħaġa, fimt? Allura l-ironija kollha tagħha hija li ħansib ruħi fl-istess sitwazzjoni, però huwa ħafna kwestjoni ta' rispett u nagħmilha b'qalb kollha għax vera hija xi ħaġa sabiħa, apparti li ħankunu grupp ta' ħbieb, fimt mhux xi tiġ sa fejn nafina fejn ħajkun hemm xi ammont kbir ta' nies, imma ħajkun parti minn li ħankunu vera grupp ta' ħbieb u l-familjari li vera looking forward għalija. Mela, Damjan Attard, grazzi ħafna tal-li għaddejt sew. Hemm xi ħaġa li tixtieq tagħlaq biha? Li nixtieq nagħlaq biha, l-għallu kif batni naqra fuq saqajn waħda. Naħseb tkellimt ħafna, però Id-dert li ħassejtek komdu però titkellem? Hija li once li naqbad nitkellem basta ovvjament noħroġ minnha u nibda ngħid x'għadd hemmhekk l-ispera. M'għandekx għalfejn ta' sinċerament m'għandekx għalfejn. Assolutament ma sblijat xejn li huwa illoġiku jew irrazzjonali jew naħseb irrakkontajt l-esperjenza tiegħek b'mod awtentiku ħafna u b'mod li jien ħassejtni qed nesperjenza miegħek biex anke l-kapaċità li tirrakkonta tiegħek tajba spiex ta' xi bdejt tgħidli fuq il-ferroviji bdejt il-ħokk spiex. U naħseb illi il-karattru tiegħek huwa espressiv ħafna. Dak huwa parti mill-stereotypes li mit-trejn tal-Indja l-ewwel ħaġa li tiġitek f'moħħok huwa il-ħakk. Le, ma mhux il-fatt li naf ħajkdimni xi berawt. Il-fatt li nagħmel 40 siegħa bil-qiegħda x'imkien. Tipo, anka fil-fatt bejt insaqsik l-ewwel tmur Dubai, ma nadok minn sija f'moħħi. Mbagħad le mill-Istanbul, okej, ma mbagħad kemm mbagħad irid nagħmel 40 siegħa. Okej, tajjeb li iktar ċara għax ġeneralment. Il-ħakkija li jiena anka satej flight nibda nitlef
Però max kif nagħmel dal-podcast, so ġemnom għadak Għawa 3 tier podcast u rajtom. Fuq it-train tintaqa' ma' ħafna nies li tista' titkellem, però ħaġa affaxxinanti mill-Indja u mill-Indjani il-filosofija li għandhom għal-ħajja. U dan ġifieri mhux meta tmur titkellem ma' xi akademiku jew ma' xi filosofu, tista' tkun qiegħed qed tieħu ċaj ġo biċċa toqba kelli mara nasi kien wieħed kellu toqba l-ħin kollu bil-qedem hekk u nies li tintaqa' magħhom normali il-filosofija ta' ħajja li għandhom kemm l-Indja u anke l-Kenja, ma l-Indjani partikolarment li għalija vera affaxxinanti u vera l-aqwa konverzazzjonijiet li kelli u nista' ngħid li sal-lum huma ma' nies komuni li għexu l-ħajja, mhux studjaw għal-ħajja, mhux jafu dwar il-ħajja għax għandhom xi degree u masters li wkoll hija overrated. Ħafna l-avoljet nagħmel masters issa li 4 snin nistudja ma iktar hija xi ħaġa għalija personali, però l-aqwa nies li ntqajt magħhom u l-iktar għarfien importanti li tal-lim f'ħajti ma kienux minn nies li qegħdin fuq jew li għandhom xi ħafna it-triq qabel isimhom, imma huma ma daw in-nies li jgħixu l-ħajja tagħhom u għalija l-aqwa u l-iktar affarijiet li noż huma daw l-esperjenzi ma' nies komuni kemm għandhom iktar valur u kemm ħafna mill-risposti u mill-problemi li semmejna waqt dal-podcast idin għand in-nies imma jekk nkomplu nużaw sistema fejn ta' fuq jiddeċiedi kif jgħix ta' isfel bla ma jisma' l-esperjenza ta' dak ta' isfel maħniex se nsolvuhom il-problemi. Ħafna mill-problemi li rridu nsolvu għandna risposti tagħhom, l-għarfien hemm qiegħed. Fimt? Huwa s-sistema li ngħixu fiha. Is-sistema li dejjem taġevola lil min għandu l-poter, li dejjem taġevola lil min għandu l-flus u li dejjem lil dak li qiegħed hemm isfel jew li huwa normali tħalli għall-aħħar. U jien nemmen li għalhekk huwa possibbli u għandna on a smaller scale ħadmet. ħafna drabi, għandek ħafna modelli fej meta għandek il-parteċipazzjoni tan-nies fid-deċiżjonijiet sfaw għal proġetti lill-komunità jew il-lokalitajiet. L-istqarrija tal-aħħar ta' kienet. Hija naf, naqbad tax. il-poter. Jiena għatlek, xi nissemmi il-poter jien għandi problema kontra l-poter palma għatlek ma nafx naqbdu. Xejn naħseb il-poter hija xi ħaġa naturali. Dejjem hemm il-poter. Mela l-abbuż tal-poter tajjeb. L-abbuż tal-poter huwa ħażen ħafna. Naqblu. Hemmhekk naqblu. Imma il-poter huwa spex ta' hija l-awtorità, hija l-awtorità li niddettaw fejn ħanetfgħu ir-riżorsi u l-ħiliet tagħna. Issa dak il-poter jista' jitqassam bej il-komunità, jista' pereżempju jkun hemm rappreżentant tal-komunità li ntuħ dik l-awtorità biex jagħmel mhux li ngħidulu aħna ma jaħdem fl-interess tagħna. Imma din speċa nenfasizza fuqha forsi għax inħoss illi importanti li nies ta' rida tajba ikun wansi fucking iktar komdi bl-awtorità li bħalma jispjega speċa Max Weber. Hemm awtoritajiet differenti, hemm awtoritajiet li huma despotiċi, hemm awtoritajiet li huma purament karizmatiċi, però hemm ukoll awtoritajiet li huma razzjonali u legali u li għandna ninvestu fihom biex ikollna soċjetà aħjar. Ma nix nibżaw mill-poter, għandna nkunu imma xettiċi u kritiċi ħafna tal-abbuż tal-poter. L-aħħar ħaġa. Jiena imma għax fuq il-poter. Għawdi l-idea li tkun leali għal-partit. Jina nemmen li l-iktar moment li għandek tkun leali għal-partit u għal-moment li tivvotalu. Sekonda wara, jew xin jitla fil-gvern, jew anke jekk ikun fl-oppożizzjoni, inti għandek tkun il-kritiku number 1 tiegħu għax inti afdajt fih. U dik hija importantissima, tajjeb li tkun leali għal-partit, il-moment li tivvota, dak huwa l-iktar moment li tkun viċin. Il-pija huwa dmirek bħala ċittadin li żommu accountable lil dak li tajtu l-vot, mhux bil-kontra. Dazek, għajt, il-lejli tajjeb, grazie Damjan.
Grazzi lilkom tal-li segwejtuna, il-patruni tagħna, patreon.com/John Mallia li jkunu leali xar wara xar u jtuna dak il-kontribuzzjoni tagħkom nittama li dik il-lealtà tagħkom aħna bil-mod tagħna qed nirreċiprokawha u nittama wkoll il-mument illi ma nibqax inkun ta' servizz tagħkom tkunu kritiċi u turuni fejn qiegħed nisbalja jiena wkoll. Insomma, grazzi u grazzi l-Patreons li kienu qegħdin hawnhekk. Damjan, true pleasure, brother. Grazzi ħafna. All right, il-li tajjeb. Mela, tlaqna?